bej dakinhar li kont qed tiskwotja 200 kilo u l-lum il-ġurnata ftaħt it-trift. Eżatt. CrossFit and training was my sort of therapy. Ma kenniex awareness fuq mental health x'inhi. Eżilt li mmur Copenhagen. Wow, this is what like society, this is how society functions. Mela, tlaqna. Hello, Christopher o Christian? Christian. Inti Christian? Heavy ma l-ewwel issa. That's the way we do it. Agnostic. Hold that thought. Mela, qabel ma nibdew infakkar għaw numru ta' nies, mela ħanibda l-ewwel patreon.com/John Malija, il-Patreons huma il-krem de la creme, nies top huma il-qalb ir-ruħ il-ġisem u kultant anka il-kilwa ta' dan il-podcast. Patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tkunu parti mill-familja tagħna. Browns, Vinja Capricci, ESS, Maypole, l-lum u kol ġabulna il-sourdough tal-Cranberry, grazzi l-Apex Media, dawn huma, by the way, l-azzjendi li jagħmlu dan il-podcast possibli kif ukoll il-Business Labs, minn fejn naħdmu noperaw, grazzi l-Kutriko, Wellbees.mt, Garmin u 9986642 u numru tal-ħabib kbir kolossali tiegħi Derek Meads. Mela, agnostiku, ġifieri għandek xi ħsibijiet li jistaw jippermettu għal possibilità li jeżisti l-mulej? It's like I can neither deny it nor confirm it. It's like I'm indifferent to it. Fis-sens at the end of the day at the end of the day ma naħsibx li in my day-to-day life ħat affettwani daqshekk. I live through good values which were probably instilled through Christianism given in Malta. Imma I think it's Christianity. But you're so cool, I'm going to give you a pass. Why? Le, bro, you're trendy as fuck. Mela, ismani, ħana tu naqqa sommarju ta' 1 minn inti u 2 kif rġajt qiegħed bil-qiegħda fuq dak il-aħba siġġu sewwa. Mela, 1, so Chris huwa wieħed mill-iktar nies ta' żgħira accomplished li huma ħbib tiegħi, għandu Thrift.mt għal min ma jafx, huwa ħanut tal-ħwejjeġ li ta' sikwiet meta nkun qed nagħmel każin prattikament dejjem bil-ħwejjeġ li libisni bihom Chris. Għal daqstant iżomma żuruh fuq l-Instagram, żuruh fil-ħanut tiegħu l-Gżira jaf niltaqgħu hemmhekk. Chris ukoll għadek kif l-estate il-PhD. L-estate kelma kbira. Sottomettejt, eżatt, il-dissertation fl-aħħar wara. U inta għandek biss 26 sena. Yes, eżatt. Tal-ġen. Mela, ħanibdew naqra, speċa nixtieq nagħti ta' kapitli. Maċċa erġajt. Eżatt. Chris reġajietaw. Senna, naħseb in-nies ma jafux li this is version 2. Assolutament ma jafux. Have to start from there. Għax għandi ħafna ġeħ f'qalbi. Għandi qalbi sewda. Min jaf x'inhi dik is-song, forsi mhux ħafna jafu għajlbu fil-kummenti għaw taħt. Mela, bażikament f'għajna hard drive, bażikament. Kellna numru ta' podcasts miegħek mal-Putu, ma' Niki Vella de Fremo, u krem ma' dik li tuħu ħsib il-funerali u tuħu ħsib speċjal proċess ta' meta wieħed jitlef il-xaħat. Miran. U strakolla podcast vera qalbi. Imma il-mulej, jekk vera jeżisti, id-detta li kellhom jintilfu fl-eternità. U għal daqstant erġajna t-podġu bil-qeda biex jerġaj jkollna din il-poddata. Issa il-poddata xtaqt nagħmilha għax inti imprenditur, inti wkoll għandek relazzjoni partikolari ħafna ma' saħħa mentali illi kollna nitkellmu ħafna dwar jena u inti. Hemm ħafna similaritajiet bejna, tnejn ħobbu training, tnejn ħobbu l-impriża u n-negozju ta' aranix u hekk. It-tnej nitkellmu fuq is-saħħa mentali u speċ ta' għandna l-osservazzjonijiet tagħna u tnej sexy as fuck, u naħseb. Yeah. Mostly, I would say. Julian's puking into a bag. Zayas giving us the thumbs up. There you go. Guess who's going to get a raise this Christmas? Not us, John. Not us. Definitely not us. Is it hard? Not. Perswas li diffiċli tagħmel dawn l-affarijiet kollha. Yes, ma I think they keep me going. I think it is one way li nibqa'
L-ewwel ħaġa skużawni jekk ħanaqgħod neqleb ħafna bejn Malti u Ingliż, imma ġej minn xahar nikteb it-teżi bl-Ingliż l-Italja, ġifieri dan. Għax inti il-PhD tiegħek l-Italja tagħmelha. L-estate, għamilta. Għamilta, qed sottomettejta issa tagħmel il-vajva. Eżatt, issa rid niddefendi x-xogħol li għamilt. Fiftik kliem, il-PhD tiegħek fuq xi xni? Informatika, so the broader context, imma naħseb biex nispjega in the simplest terms hija kif sistemi interaġixxu fl-imkien. Ġifieri pereżempju kif inti jekk ħaġġib cab għall-argument intbat messaġġ li driver, il-driver kelli jaċċetta, ma ċċettax, pratikament that in the broader context. It's called APIs, uġek. Yeah, kemm jaf il-ġon. Mela. Kemm nixtieq issa studjaj xi ħaġa. Mela, ismari, però inti fl-iskola ma bdejtx ma jdirx meta kont żgħir inti kont xi partikolarment akkanit fuq. Year 1, 2, 3, 4, naħseb anke 5 kont il-bikkej tal-klassi. Nibki ma rridx nersaq l-iskola xej. Hated it, tipo letteralment ma stajtx għalija. Mbagħad naħseb, mbagħad mort sekondarja konna qata buffu. Tipo konna ndaħqu jenu Josef, ħabib tiegħi. Konna ndaħqu ħafna hekk u dejjem barra u qasna jgħidlek ma minnix. Santa aktar Rabat kont immur. Santaga, issa nista' saqgħu l-allima ta' Santaga tal-MSSP. Eżatt. Pittost nistorajt imma naħseb l-allima jew. Issa, nies inbidlu ħafna minnhom illum il-ġurnata. Imma sirt naf li meta bdew ħirġin, meta bdiet ħirġa trift u affarijiet hekk, tipo bdew jitkellmu bejnietom it-teachers, min jaf kemm ġanni nidaj fil-waqt il-lessons. Imma b'mod illi biex kienu jarawk imqareb imma fl-aħħar mill-aħħar ruħ tajba. Harmless, ma xorta kont tipo fimt indardara, kważi, fimt, ġifiri, naf. Le, l-ister kon nivvintaw, ma nimmaġna bħal kull xkol oħra. Tassubin. Eżatt, jina kont l-istess, ovvijament. U jinnaħseb illi the unspoken rule is, tipo, you have to be bullied. Tipo, in life. Tipo, I think that was a must for us. Sejt minn għala l-axħar darba nasbaqlu fuq il-podcast li ammont ta' bullying, mux esagerat, ma ċertu ammont ta' bullying u healthy biex inti tarabbi oċa. Per eżempju tpejjeb u noqgħod nibbuljak għall-argument jena, tipo forsi jinnaf bil-mot nġalek tiqaf. Nipperswadik motivu. Eżatt. Nas bil-kajli u għetnajdu għallargo. Mela, u bat bdejt il-sekundarja, insomma. U sekundarja ma, għax ovvjament nimmaġna biex tkun tajf l-informatika għat kollok sfond ta' matematika. Mezz u fiziks, jew Mezz liktar. Imma kont dizastru kol. Kont ġiviri jena. Ma kellek affinità għal xi ħaġa, kien hemm xi ħaġa li toġbok fis-sekundarja. Kien jogħġobni l-informatika, imma qatt ma kont tajjeb fil-Mezz sa secondary school, sa l-iskola sekundarja. Għax kien jogħġbok fil-computing. Fil-computing kien l-iktar ħaġa li kienet toġobni naħseb il-fatt li jiena stajt da, ġiviri, I make it dance, you know, tipo, nista' nagħmel li rrid bih kważi. Jekk irrid nagħmel calculator, nibni għamil bidu, jien stajt nagħmilha. Fimt? U fuq dak il-level, m'għandek bżonn xi għarfien kbir ta' matematika, ġifieri? Ara, l-matematika naħseb illi tgħinek hija in terms of like problem solving and having sort of idea of what functions are u affarijiet hekk, fimt? Li mbagħad eventually jiġu ġol informatika. Imma ma naħsibx li fil-bidu tas-sekondarja ma tantx kelli bżonn il-mezz, era kon niġi il-mezz minn kollox, l-unika ħaġa li kon neċċella fiha, believe it or not, kienet il-physics. U naħseb għax kelli teacher tajba ħafna, Katja, u l-computer, ma tob dejjem physics, tipo low levels jinġibtom disastru u l-physics 1. Tipo, didn't make sense. Mbagħad Form 4, eżatt, hemmhekk isu bdiet il-ħajja tiegħi tipo tieħu direzzjoni differenti, meta qabditni il-meningitis. Hemmhekk. Bro, aħna għandna vera traġit partikolarment simili madonna. Kont insejta di tal-meningitis. Jiena wkoll fil-fiżik kont mort deċentament. Fis-sens jien kont qalbi maqtu allura tajt kollox paper B. Imma mbagħad ta' isu 15
Għabbejt it-tfajl akbar minni. U għasna fezzat, ġviri jorriċ n-impressjonaj u xaġi, għasna fezzat skienet, ma kienet tejn id-nistudja u ekk, tafem? U per eżempju, u l-physics inserta li kella ħabib tijaj Taljan, uħti kella ħabib Taljan, li dan kien kiser saqajħ u spiċċa juqot id-dartan u da kien professur tal-physics inserta. Allura da, isu ġimatej qabel low level ma konna fxejje, ġviri kont vera nsiba diffiċli nifem. Għamil xie ġimatej miegħu da. Poġġejt bil-qeda. U kien jgħot jallimni isu sija kull-jum, ma kif kien jallimni real world. U l-physics, eżatt, il-physics li għandu tajjeb li tirraġunaħ. U tarom fil-verità. Inti eżatt. tħares lejhom tajt, l-allu jagħmel sens, fin jinnaf jek titfażżejt fl-ilma, fin tipo tifhem x'qed jiġri. So it was easier to biex jispjegalek il-kunċett ta' density mhux balkemm huwa kunċett forsi ftit astrat, però mbagħad tista' taraħ jimmaterjalizza ruħek quddiemek fit-tazza pereżempju kif qed tispjegaj. U kont spiċċajt jiġifieri il-physics ġibtu 4 wara kwarta niftakar paper 2 għax inti 4 sajt iġibu mbagħad paper B. L-ewwel net kont biex naħraq l-alla jiena kont mela inti meta tmur għall-low levels tiftakar. Tmur u kulħadd bid-domna bil-kurċifiż bis-salza ta' Padre Pio. Jiena dħalt għall-ewwel eżami tal-mezzek bil-libsa tal-Musulmani jekk minn fuq isfel. Bil-kaftan. Bil-kaftan. Just to provoke, bil-libsa tal-kaftan hekk u bil-Budda. Sewa, għax jekk kulħadd bil-kurċifiż u bid-domna bil-Madonna u bis-Santa ta' Padre Pio baġġo malli. Le, ċab. U bat, allora, bat kolħat jitlob u għek taf kif kħat jgħamil xismu jena. Titbusu, fuq zaqqu. Tipo, da superstizjoni għedijan kon narom naqra ta' nejk. Għal-kem mill-lum il-ġurnata forsi naqra iktar kredenti, pero fuq level forsi ftit iktar sofistikat forsi. Eżatt, sofistikat, għax ċoħe daw l-affarijiet li qed ġo moħħok jagħmlu effett fl-aħħar mill-aħħar. Nothing you can think of will actually change, no? Fis-sens naħseb jiena, naħseb ġo moħħok jagħmlu effett. Ma naħsibx li Ġesu Kristu ħajġi fuq dak it-tifel li għandu IQ ta' amiba u jgħidlu ħalli fili sabiħ ħana nirranġalek jiena. Ma naħsibx li ħajfallik jekk ma tgħidx 10 snin Marija fin, tipo tgħid disa minn flok, fin. Però ma nafx hekk ġida l-podcast huwiex l-aħjar post li jiena kollna dil-konverzazzjoni. La xej. Però xtaqt ngħaddilek pamphlet tal-Jehovah Witness. Rajt video l-aħħar darba. Ġil rajtom tal-ring l-Amerika kien, il-ring, il-ampina ta' barra, meta d-doq u titlalek fuq il-mobile u għek, u għamlu compilation ta' n-nis li tal-Jehovah Witnesses imorru jdoqqulhom. U n-nis jgħidulu, I'm having butt sex at the moment. Or I'm filming a gay porno right now. Tal-Jehovah Witness, tipo, okay, sorry. Not for, okay. Istja. Dak rajtu dawk ta' South Park għaw li għamlu The Book of Mormon. South Park rajtu ma nsejt. Dawk ta' South Park li jikdbu South Park. Dak għandhom music li jismu The Book of Mormon. Għax, fem, l-istoria ta' Mormon, ta' reliġjon, hija vera spiex ta' zejda, fil-sens eżagġerata. L-istoria ta' The Book of Mormon. Bażikament daw il-Mormons huma din ir-reliġjon li nibtet Utah fejn kien hemm dan ir-raġel li b'xi mod spiċċa fuq muntanja. Bażikament huwa Mose, modern Amerikan, però li rid jaħxi n-nisa ta' kulħadd. Not familiar with the Book of Mormon? No. Okay, so maybe I'll take the conversation. Let me take the conversation. Mela, you're good at physics. No, I'm good at computer. I'm not good at physics, no. Mela, so you became good at physics fi sekondarja? Semmejna l-computer u xarrab. You found your passion, no? That's good. So, Bizbal. bdejna bdejt inti. Issib, id-dak li Form 4 isom dew jimbidlu l-affarijiet. Form 4, eżatt, Form 4 meta. Unbidlu daw il-mod li l-physics sar iktar jappella lik. Le, xandu xaqsan il-physics fil-Form 4. Fil-Form 4 dew jimbidlu għaw ġib ħanem saħ. Għaditina fajn il-mamma għollum. Fil-Form 4 li ġara tħalt l-isptar.
propja, 1st of May. The meningitis part. Eżatt, 1st of May. What happened is, konna għedin il-bahar, konna il-grupp tal-backstage għax konna nteraw il-pantomina, konna għosem tal-iskola. Tal-iskola. Dejjem nizzattat f'daw l-affarijiet. U mort, u tal-backstage il-kulek, morna nomu, 1st of May, festa l-ewel, eżatt. U beda jħoss nistru, ġieħta ras, ħasna f'xin jiġri, sturdament kbir, ma nafx, bdejt nintilef. U da, il-bahar, ġifin baddejt nħoss il-bard biex xemx fuqi, tipo nirtotek, u ċempit il-mami għatrat, ma niflax, tipo teraplisa jgħali, għattra ma niflax iktar, konna din għajntu fiħa. So, waqfna l-Monster Polyclinic, ovvjament, stennejna xisija, sakemm tħanna, sakemm għazbist tħanna xumbattani ħażin. U the next thing I remember is I was in the ER, l-isptar, u maddi zad niftakar ċara, ma konċ għadni nibla dak iż-żmien. Ma konċ għadek tibla? Nibla ta' 14, ċe nibla ġi mux. Ma kellekx il-fakultà? Il-fakultà li nibla il-dana, il-paracetamol, whatever. U. Defsu għamlok fil-patat. Le, saqsietni. Għalt li tibla, tera li għalt li ma fil-patat, tera li ġiba jena. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Tratili, dabet fħalqi għax ma konx tajt nibla. U ma tħadu li lumbar puncture, ġiviri zommu kek, fim tiġbdu, ovvjament xaħat ħajqoti, għax jiġbdu l-ilma għater minn rokkel ta' darek, insomma, tudu some test. U insomma, ma temmek tipo bdew l-affarijiet. Ma jgħallabra pjuttost twila l-edi tal-lumbar puncture. Ġofik, le, mela, titħol ġorru kellu, inti kell niftakar disa nurses, ma tiġi zommukek, ma tiġi il-tabibek, u daqsek inti. Xin l-utilità għalfej jahduħ il-moment minn dan? Minn għalija biex jaraw il-testi, biex jihdu xie testijiet, biex jamlu testijiet, biex jaraw jekkux meningitis, xtib ta' meningitis hiex, mtnej. Bakterial jew viral. Eżat. Ċekja wahda Ġiljan, li wahda tħallik tal-post jek joġbok. Ġiljan, mux ġajel ta' ġu ta' t-tekka xej. Le, ġajel ta' t-tekka. Inside joke. Dak Julien. Underscore. Julien, dik jien kontajt ilek Julien. La kem jien kul. Julien. Tistaw tisibuħ, tfalu l-handelaw taħt. Julien, sibuħ. Umbat tipo, umbat minnem isubdew spiraling down, in a way. Spiraling down xieġviri. Il-ħajti, minn emmek dit isab wow, din xet jiġi f'daqqa wahda jena. Ma kem dom l-isptar? Mela, xummat dikki emmek l-istoria, xummat bdejt daħluni, umbat għamlu li MRI ta' nofsija, umbat sabu li ma kienx bizzejiet, umbat għamlu li MRI oħra bil-kulu sija u nofs, u bdew ħawdu, fil-sens, no one could put their finger on like exactly what was happening. Umbat after a while of these shenanigans, dejt inħoss jena what's called a low pressure headache, illi pratikament dal-ilma illi jehdulek or CSF leak. Or CSF leak. I forgot exactly ġifri terms, xaħat, whatever. Nasab lumbar fluid dak. Whatever, eżat. Ma mill-li niftak tipo il-likwidu ta' moħħok below normal levels. So when you're laying down, you're okay. When you're standing up, vertigo, imma vertigo ġifiri tipo at night like għast mur sa' toilet. Fim tipo gravi. U emmek, mek tipo bdejt, ma jinxet jiġi, 14 sena, għas nistan minn ġox sodda, fim tinħawat kollox. U at that point, tipo, ġew it-tobba bdew xemnuni, dejdu li mux veri inti biex ma tmux l-iskola, da kollu gider. Dawwara l-estate mill-isptar. Le, kontadni l-isptar, u għetna jidilom mill-li għasin fl-ħan minn ġox sodda. Sawa. U għallu li inti da mux veri, da biex ma tmux skola. I was already at this point. Ma huma kienu taw kid-diagnosi, ġviri huma għallu lek għandek isma inti għandek il-meningite. Onestament, it's all a blur, ma niftakarx u najlek il-verità għalija tipo mill-ġranet riqet, ta' askon nafxinu għet jiġri at this point jena, mill-ġranet riqet, medicina, blood dodge, jipruvaw minn kollox, jifmu xinu jiġri. U mat isa għet evolved into this thing li
vertigo trement, ma trement dak it-tip li qed qast niflaħ nqum. Imma t-tobba ma bdewx jemnu, t-tobba mhux vera, qed tikdeb ma tixmur l-iskola, bla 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 bla. U jien tipo, ma xi ġifieri ma rridx immur l-iskola, qast niflaħ qed ngħidlek niekol. U insomma, mat il-mami jemnitom, insomma, jemnitom ovvja, u ħadetni d-dar. U morna d-dar, u miskin il-mami ridet tipo, għax jibdit tinkwita fuq l-iskola u koll, tipo din form 4, tila form 5, tlift at this point xi xahar skola, ma nafux x'qed jiġri. U mbagħad tipo l-mami miskien ġabet li l-PlayStation fil-kamra biex tarani qiegħed biex tarani nilab, qas nilab ma flaħ dak it-tip, xejn. U kont qed tmur bdejt mur skola ma le xejn, kont għadni fis-soda għax nqum, qas niekol. Xejn anke meta mort lura d-dar. Xejn. So, il-ġenituri f'dal punt biex qed jagħmlu tabib, mhux lilek qed jagħmlu. U f'dan il-punt qed jgħidulek, tipo tobba għalulek li m'għandek xejn, fim dan mhux veri, biex tmur tipo biex ma titlef l-iskola, so then there was a PlayStation, you know, tipo jekk flaħt tilha bil-PlayStation. Ma tiflaħ. Flaħt istudja. Bil-korrelazzjoni qatt ma naf, qatt ma nifhem kif għamlu ili. Imma x'tagħmel. Insomma, ma tipo ma ntihomx tort, ġifieri tobba jgħidulek hekk, tipo. Mhux hekk huma jedukaw kull xogħolhom mhux li ssir alla pro fuq Donkey Kong. U mort. Insomma, ma kelli outpatient, niftakar erġajna morjan l-isptar. U tabib rani għalli mux vera għalli qed taġibhom kif kont miexi, tipo kif miexi l-barra għalli mux vera ħanibatek id-dar, kif kont miexi niftakar qiegħed ma' wedge gun check isni the Hunchback of Notre Dame. U nistennew il-lift xin il-lift eżatt jinfeta hekk bin-nies nara n-nies niftakar naqla. U naqla. Fuq in-nies? Le, mal-arb, qed ngħidlek kont isni hekk kif naqla fuq in-nies. Qas flaħnu li wiċċiena hekk naqla. U tant kemm ma konċet nikol xej, illi jisfar ħareġ għaċtu. U niftakar li għaċtu, niftakar għaċarx, niftakar għajt immur l-outpatient s-sena wara, u bqajt narħem tebba fl-arda l-ostrina għaċtu. Ġifiri. U insomma, mbagħad tipo ġit tabib, l-istess tabib il-batni d-dar, ġi fuqi, teb li tnejlek. Isek ħat għatta 3 maħna ħabib għalli, u tipo dak il-ħinin kelli għati tipun nolliħ ma film tipun ġizzu 2. Ma beqżis għalilek hekk id-diri u xiex? Le, isu asnaf, minni ma nafx, dak li naf li niftakar dak il-ħin wara li kif għadu kif batni l-em ġiju għalli tipo, I was questioning reality, bdejna ma jinvera għetna ġibom. Fimtu, ma għet naqla għax domt bil-ed, domt bil-wieqfa, mux mindut. U ġiju teb li kelli għabtit naqbdu jena, u nolli tipo rasu l-ispriment ta' 14 sena kont il-buffu tal-klassi, nitbaħna, biex turi li inti maċċo, ma ditxej biex tamena. U ma tħanna, t-ġammew nil-isptar, u taqbdew l-ostrina solpadin. And this was my sort of Achilles heel għalija. U solpadin hija soluble ibuprofen u minna hija. Painkiller. Imma 14 sena, fim 14 sena. U dik ma tistax xoħda għal-tul ta' żmien. Le, dik minna 3 days maximum. Jena kon noħoda fil-ħodu, fl-osnar, fil-axija b'waqt li riqed bil-lejl, niftakar ma mitqajjimni bil-lejl, għalt leġġa sħaħ. ħadd ma qalinna lilna illi di 3 jiem biss li kienu qalu li t-tobba. Tipo fl-istonku, bro. Imma le, għax jina kont, dejna noħada 4 sigħat Superman. Jina bes, isni Tasmania kont l-isptar, meta kont noħada. 4 hours and a minute bem, fis-sodda għas niflaħ nitċaqla. U tipo mat għallu li mela jakkija ek, mela tista' tmur id-dar, fim, tipo toqgħod id-dar, u toqgħod tieħu dil-mediċina. Il-mami. Kont bdejt mur l-iskola u għollu ġviri? Le, dal-ħin, dal-periodu kont għadni ma mux l-iskola. U meta ma tkunx tkun fuq is-solpa dik, kienet l-għalek id-deni u għol, per eżempju? Iwa, tipo kont gravi, jek. Insomma, mbagħad niftakar il-mami xorta baqgħet tipprova ġġib appuntamenti ma' professuri u affarietek. U morna minna li għan Dr. Soler, nsejt, Professor Dr. Nsejt, minn mara niftakar. U l-mam għalta da ilu t-leġġemat fuq il-solpadin, wicċabja, għalta xiex għalta da ilu t-leġġemat fuq il-solpadin,
isa l-eroina ta' 14 sena. U x'effetti għamlet lek? Il-fatt li għamlet. Eżatt, u mat l-effetti kienu ġew wara, l-effetti wara, għax mat tajnijom cold turkey, ġifiri illum noħodhom għada waqaf noħodhom. U mek tipo bdejt nara, tipo xej, depression. Dal-periodu kollu, mill-punt li kien l-ek l-ewel ta' Mejju. Sa l-punt illi fiq. Biex dan il-kalvarju kollu, kemm da maddej? Ġabad naqas fiq. Le, I mean, il-kalvarju, imma mbagħad niftakar mbagħad mort l-iskola jien naf xarejt l-ċur wara naħseb jiena. Tipo mbagħad immur l-iskola dak iż-żmien wara daw x-xenati kollha, tipo xummat, okay, bdejt immur l-iskola, imma mbagħad peress li waqqaft is-solpadin, dwejja trement, għasnaf xenu għaddej, minn miej, ħassejtni li tlift il-bib kolla, xit leċċur l-isptar. Il-problema ta' solpadini huma għandhom effett li huwa psychoactive, ġifieri ma jagħmlu bħal opioids li tfawlek effett fuq moħħ. They're just painkillers at the end of the day. So jekk but there's painkillers li people are terribly hooked on it. Imma jekk inti painkiller, any kwalunkwe painkiller, jekk inti mdorri tgħix fuq il-painkillers, so jekk inti mdorri tgħix fuq il-Panadol. Jien naf, u mbagħad daqqa waħda twaqqafhom, ovvjament ħajkun hemm il-withdrawal. Xi reperkussjoni. Mhux hekk, issa f'dal-każ isni kont qed impejjeb il-ħaxixa. So ma f'daqqa waħda, battu tajta blood doċ, mux ovvja tipo. Hemm psychoactive effect fuqa, u dak il-bem huwa xiex uġieħ ma uġieħ. Dwejja jien, fil-kastej dwejja trement, dwejja il-assirrit xejn. Soċjalizza. Neix, ma rridx neix. Dak it-tip ta' dwejja. Ma mort lura l-iskola, ħbib kellek? Mort lura l-iskola u kont nemmen illi kelli ħbib at this point, ma meta mbagħad kont l-isptar niftakar ħadd ma ġie jarani. Which probably for good reasons, who knows. What's the good reasons? Jinna forsi beżaw li ħajtieħdu. Fimt? U fimt, allura, emmek, ma d-dejt nejt imma vera, ma t-emmek beda jħosni vera lonely, vera tipo, mux, naħseb jien ovvja, fimt, tipo, tamel xur wahdek ġo kamra ta' l-isptar daqsek. Fimt, fis-sodda, dwejja ma tafx xinu qed jiġri withdrawal tal-mediċina xej u dak għandek inti Chris? Isaac hija, iżgħar minni, iżgħar 4 years, 4 snin iżgħar. Stax isu jkun ir-replacement friends biex kien iżgħar minnek? Le. To be honest, insejt, naħseb anke għasu ma tantx kien jiġi naħseb l-isptar. Insejt eżatti, it-seblera li, onestament, jekk tajlix niftakar riqet fis-sodda, tipo kien hemm ġranet fejn riqet bil-binar bil-lejl b'kollox għasnaf xinu għaddej minn miej. U ma teħes solpadin, tipo, ma temmek date night lallu xinu għaddej, ma bdejt nemmen fi-xitan u għax beħejt, u ma date night sibt li beħejt, ħajt li xitan him minnom u koll. Okay, nomżu għanda. Let me just pepper this with a bit of Lucifer. Il-ħobza tal-Malti, il-ħobza tal-Maltin, minant il-Maypole. Mela, before we get into the Satanism part. Fact check. Mela, xlaw konnet netħattu fuq id-distinzjoni bej bacterial viral meningitis. Bazzikament, jidir illi tlifnija il-bakterja l-ija dik illi toqtlok uġek. Ġeneralment toqtlok. Nasib li kellna jarawent kienet il-viral. Kellek meningitis. Mela, jena għalek. Kont tajt l-istoria ma twaft. Għalek xismu għaw, kont sorpris, għaspers li għetnajdu spiexa il-relazzjoni ta' għana mal. Ta' 14 u kol. Skola math physics. Ma għax, dak izmin kont jgħet għawdex, xin kon għamil ħafna missjufti għant il-kuġini għawdex. U nafli konna u ma niftakarx eżatt l-imsajf kien, pero niftakar li kienet
krudili immens. Għax l-ewwel kelli għamil xi jum għaddej bid-deni ma kien deni pjuttost normali u inserta li il-kuġina Tommi li noqgħod magħha x'lendi infermiera, allura speċa kienet taf xandattini u hekk u bejwiedu jor kampajt. Mbagħad niftakar inżilna niklu mingħalija ant il-Churchills dak insomma u kelli ġu ħibla għax konti li ma nikol xi jumej u speċa mbagħad ġab il-plattaġin kollu daw tal-baħar daw tal-baħar frott il-baħar u arnit u klamar u fil-li vera għandi għabtit niklu fil-li għadda ħanaqla u niftakartom ma nistax niklu ma nistax niklu mort fil-karozza u bdejt nara id-dawl isu ġaġa penetra. Isu għet jikollok l-admek minn ġew għastra. Eżatt. U bat ġit il-kuġina somma tal-lat naddar l-istess u għamilt lej li ġifiri ġennintu ġiri il-kuġin tijaj kien vera ħaxsib, jistra kienet vera ħarġet, parti minn tal-kuġin tijaj, dimensjoni tal-kuġin tijaj. Ikbar minni. Da, jizar minni, xi sentej jizar minni naħseb. Kienet ħarġet dimensjoni ta' xaħat li vera jaffiħu xsib il-nis biex għamel l-elmija, jġibli l-face cloth, għax ommu kienet taħdem ħafna, missiru kien jaħdem ħafna, allora ġejna t-nej konxi. Il-listi mux ħanqajmu, mux ħanqajmu, ma jena b'muġuħ ta' inti taqfu l-ġieħ. Muġieħ nirrom l-art, u da tiġibli l-momiskin. Un-bat xi seba ta' fil-ħodu, da maru ħabtilom għallom isma spiex għallom ġon. Ma nistax għalla qiegħed ħażin ġeb. Un-bat l-istess ħadu l-ispartaw dex, għamlu l-lambar puncture, għamilt ma nafx kemm il-ġurnata, hemmhekk. So ma jafux xaj, jiġri ma. Għaxi m'għandix soluzzjoni. M'hemmx soluzzjoni. Painkillers. Wait for it. Eżatt. Imma niftakar xaġa tremendament pozittiva li kienet seħħet tnej skoprejt il-croissants ta' 7 days. What the hell is that? Croissants tal-pakket. Skoprejt croissants tal-pakket. Croissants. Ma fi żmien ħanajlek ħaġa. Inti. Croissants. Croissant. Ma nafx xet jaj, fimtu inti xet. Croissant, inti xtajdela? Croissant. Croissant. Which probably stems from the crescent. Anyway, so room. Bravo. U għaxem nieħri l-istess. U somma, skoprej daw il-croissant, għax dak iż-żmien titqis li Malta ma kienx li għallum, tipo croissant, kienet xi ħaġa eżotika ħafna, tifhimni. U ommi skoprieta, sorry, bat li bew sastijot fiskil. U ommi speċa ma nafx kif ġabet li xitnej minnhom daw u ratni nuħu bihom u hekk u speċa bdiet tiġibli tużżala kull-jum għax dak iż-żmien anke l-idea ta' childhood obesity kienet ċaġa li kienet għaljena għalina għalkemm jiena meta ħxint. Kont taħxa? Meta konti feżżar kont toħxon, ma jgħan konti feżżar kont toħxon. Naħlef laħniġi l-ura l-istoria tal-meningite. U kont qiegħed nilab ma' tfal ta' triq insomma, u kelli ħafna nies fl-erja tiegħi kien hemm ħafna expats Ingliżi hekk. Insomma, u bdew jgħidu li feti u affarijiet hekk, u mort id-dar. Mort id-dar, fuck off, xnaf ma'kom. Mort id-dar, ekku poġġejt fuq is-sodda, Tommi ma kienx hemm ommi hemm. U bdejt nibki, insomma, daħlet ommi, speċa low-key crying for help, taf kif. U daħlet ommi, ġa. Għattala għax tfal ta' triq għat jgħidu li uħxon. Għandhom għagġun, ħabib. Ittara l-bullying. Eżat, għalt li inti uħxon. Issa, titta, għalfejjina moħxi jekk, ġifiri. Issa, titta meċa fuqa jew tittib uħxon. U minn hemmhekk speċ ta' mbagħad bdejt immur għall-lawm u bdejt immur għall-bass. You see what's wrong with that? What is wrong with that? Le, I am pro, ġiri, ommi, ġiri, jena t-tifla tijaj jek tiġi pinġi drawing u tkun, insomma, u tajdli sabiħa, għadi, taħseb li għadila ija sabiħa, għadila, good try. Tipo, Sata tkun ħafna ħjar di, medal for participation in this bullcrap. Yes, totally averse to medals for bloody participation. For effort, jek nara qed tagħmel effort. Oh, yes. 100%, am I just turning up? Biżjed minn 20 sena esperjenza ISS joffru għażla kbira ta' dwal plug switchijiet u aċċessorji elettriċi ta' kwalità. Li jenuni nsib dak kolli għandi bżonn għal dari u għal familti, żuruhom ġewwa x-showroom tagħhom li mrieħel jew nkella fuq iss.com.mt.
Mother May Queen Be Fat, waqt li kont qiegħed bil-menġed, u skoprejt l-album ta' Fat Joe, incidentalment Fat Joe ukoll. Don Cartagena, taf li mu? Jibda Fat Joe kun qiegħed il-qorti, and he gets acquitted for I don't know xiex. Mbagħad joħroġ barra kun hemm il-news reporters, insomma, u jibdew hounding him, u jaqbad jispara l-news reporters. I have no idea. Such is my childhood. But tibda, it's the dawn of rap, sip the cognac, hit you in the back, the song I know, clack, slip you in the cardiac, it's the art of rap at the illest form. Anyway, so, u dik kienet fuq tape. Allora konna għamel li l-isħaħ nisma dal-ostra album ta' Don Cartagena. Could it be that this is what further on influenced your career in rap? Le, part of it, jena jkonti l-nisma rap, nasib l-ewel nisli kon nisma rap, l-ewel album ta' rap propja li kelli kien double-sided, fuq naħa kelli Unreleased and Revamped ta' Cypress Hill, u fuq naħa l-oħra kelli xaġa tal-Fugees minn għalija. Insomma, ta' tili waħda, one of my adoptive sisters kienet tatuli. And yeah, it changed the course of my life. Meningitis, eventualment fit. Back to physics. Le, physics, no, after meningitis, umbat skola. Umbat l-skola mek tip update, mek niftakar I started toying around with cutting myself and stuff like that. U l-okkult. Okkult, is-satanizmu. Mux satanizmu per se, ta' I was getting interested in this back then, Illuminati. Fint in this thing. U vera tipo, jinna fekka, tant kem kont imdejja. Kellek il-xew assir Illuminati, volliri? Le, mux, inti minalija minn nifta mux il-xew assir Illuminati, xew għal-issir xaħġa, and in return, tipo you get something and in return you give your soul, no? You sell your soul. Illuminati sa fej nifimom jiena huma, tipo xi tip ta' loġġa mażonika. Jistajku. Mażon tilbes il-fardal, ikollok il-kampus fuq il-fardal. No, jgħidu għank Jay-Z, Illuminati, niftakar dak iż-żmien. No, basically l-inti you sell your soul to the devil in return for something else. Issa, currency is your soul. Il-kontro argument taħħa dik hija li l-Illuminati kienu essenzjalment nies li kienu imdawla, illuminati, like enlightened. U daw kienu n-nis li kienu favur valuri sekolari bħal tnajdu Voltaire u din il-bġemma ta' ħassieba li kienu naqra hekk ta' ġifieri bħal dawn nis li ġu fuq il-podcast ta' ma ta' żmienhom għall filosofi mathematicians, entrepreneurs, però kienu kellhom daw l-aspirazzjonijiet li s-soċjetà tkun iktar sekolari. Allora kienu jagħmlu daw ishom il-loġoġ huma jgħidulhom fejn titmur tiltaqa' u apparti li jkollhom speċi ta' il-komunità u dik komunità issib saħħitha ħafna għax daw kienu nies li jkollhom ħafna status. Kienu wkoll speċi jippruvaw jifhmu lilhom infushom l-umanità, l-eżistenza, però bil-prinċipji sekolari, mhux ta' knisja. Allura l-Knisja għax il-Knisja għandha kultant xi slalepi xi ġuri wkoll, kienet jingħad li kienet tajt li dawn in-nies huma nies tax-xitan. Għax qed imorru kontra l-Knisja. U minn hemmhekk isu nibtet l-istorja. Issa, jista' jkun illi x'imkien il-verità qiegħda x'imkien fin-nofs, il-probabilità li God knows. My information came from YouTube back then. Ġiviri, konna videos. Ġiviri. U konġu skola tal-Knisja. Mela. Żur Vini e Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniecapricci.com. Awake, whatever. I was getting really creative in ways how to do it, new ways to do it, stuff like that. U Form 5 mbagħad qabditni. Imma żomm sekonda, nifqu sekonda hemmhekk. Meta inti ġejt tiġi interessat f'din l-idea tal-Illuminati hekk. Għamil xi ħaġa out of
id-dwejaq li kelli. Dik ġiet out of id-dwejaq li kelli. Kien ċeġa li tagħmel fi grupp jew għarrasek? Waħdek. Ma niftakar tajtna ideja u hekk naħseb da tidher x'imkien. Issa mela huma żewġ affarijiet separati di li taqta' jdejk jew hija parti mill-ritwal li le huma parti mill-ritwal milli right again. Right? And again I want to end this by saying like it was in my head, you know, like I've been through this with my therapist, right? And it was just a call for attention. It was a cry for attention. Okay. I needed something to hold on to, and that was the first thing I found. Ġifieri, fl-ebda punt ma ġenwinament kellek din ix-xewqa li jidherlek ix-xitanu ta' l-użma. Le, mbaddejt nibża. Mbagħad għamilta mbaddejt nibża. Double cashback, double cashback, double cashback, double cashback, double cashback, double cashback, double cashback. Double the cashback, double the joy at Wellbees. Cashback, price drops and more. Mela mġiex affarijiet. L-ewwel ħaġa Father Karm tafu l-Father Karm. Kelli podcast miegħu. Eżatt. Father Karm, mbagħad kont nagħmel dal-laqat miegħu jiena kemm interessanti d-dinja web. Beda għamilli ra kif fl-istat li kont jena u għamilli dar ritwal biex neħi l-xitan minn ġofija. Jeżorċizzak. Eżatt. Imma ħareġ xi ħaġa. Fl-aħħar. Biex ngħid xi ħaġa. Political correctness. Ma ħareġ xejn. Fis-sejs ġo moħħi forsi affettwat, fim? But this was a cry for help, a 15-year-old boy feeling lonely, you know, like not knowing what to do with his life. We needed something to hold on to. Kontet issiba diffiċli tirrotorna lura fis-social group tiegħek? Ija, u bdejt inħossni li mhux vera kelli l-bib jien għax ħadd ma ġierani. I was very lonely. I was very like, mhux vera li people are I used to say people are people and people are shit, you know, like I hate everyone in this world, you know, like that was my belief going forward. U mat gravajt fis-sens, u mat from 5 gravajt is-sitwazzjoni għax bloody arms, ġifiri I really got into like suicidal ideation and really visualizing suicide and everything. And then niftakar konna qegħdin u kont depressed dak iż-żmien. Ija, I mean, ma naħsibx li xi ħadd kuntent. Le, ma tistax li kont feliċi u ġojjus, żgur. Ma naħsibx li kont font tal-kuntenti ta' però meta tħares lura. I knew what depression was back then. I don't think I knew it. Kont wasok letarġiku. Define it for me. Tipo għajjienek, ma dak tagħmel xejn. The only thing I wanted to do was kill myself. The only thing I wanted to do at that age was end it. That was the only thing I had motivation for. I remember clearly. Bejn ix-xewqa u l-azzjoni x'kien hemm fin-nofs? Naħseb means metodu. Naħseb jien kon nibża. Illi jekk nipprova and it's not successful, there's chances that you're screwed in a way, right? That used to scare me, not the fear of leaving people behind or something. It's a selfish way of seeing it, but that was my... Li jek tfalli, ikollok konsegwenzi li ħajkollok iġġorhom u ta' ħajtek u dik il-ħaġa ti għalik nifsek ma xtaqtix. Le. Kont inkwieta. Le. Sewa, mela, għaddej minn dan il-periodu għed fittex is-sejħa l-għajnuna billi t-esperimenta bl-okkultizmu It was something that I needed something to hold on to. It wasn't really experimenting. It was just something I needed something to hold on to. Right. And that was what was available at the time. Right? Dal-punt il-ġenituri għattajdalom li jinti għaddej minn dal-pistra. Nothing. U naxilek taħbija minnum? Naxil naħbija sakkem. Kif kont taħbija? Għax mux faċli jisni, Asna fuq għasiritna t-idejat. Asna, onestament insejt, jek taj li joħroġ l-bidejja, kapax noħroġ l-bidejja, imma mux għanix l-bidejja. Ma tiftakarx, insomma, bat kellimt il-Father Karm? Bat kellimt u għamilli l-eżorċizmu, eżat, bat during the same year and the same time as well, minarija, il-Mistal Malti kien. ċert li il-Mistal Malti nsejċ isima. Kunet ġibdetni wahdi waqt Parents Day,
minar il-mami u bdiet kellimni x'qed jiġri, issa ndunat li hemm xi ħaġa ħażina. U għattina vera mdejjaq mis u nibki u mat isu at that point tkissirt u kxift idejja niftakar kienet kollha dem bil-qtuħ u affarijiet hekk. Ovvjament miskina tipo xukjatu. U out of niftakar mat kelmet il-Herman, eżatt, il-teacher tal-PhD u għalla tipo għall-opinjoni għax ma kienx taf x'taqbad tagħmel wara li urejta idejja. U mbagħad qalla Yes, le ġist impressed għax tifel konta dikżar ħafna komplikati għal-muħta tifel daw l-affarijiet. Ma li niftakar ċaru tontu kol I used to question reality back then. I used to be like, ma'lix qiegħed what is the bloody point that I'm here? Like what? This thing we were saying before, and then what? And then, film tipo, all right, I'm here to live, you know, I'm here to marry someone, I'm here to have children, and then we're gonna die. So what's the point of building anything? What's the point of being here? I remember asking these questions. At a very young age, 13, 14, ġiviri, kon diġa bdejt insaqsijom daw. U niftakar teacher dak iż-żmien, ma daw ġiviri, taħseb wis fil-profond, you know? Xittu ġiba dik, ma miskina xittu da tagħmelu? Le, Fis-sens xħatajlek it-teacher. Le, fimt. Tipo, eja, blower dajtu ma t-toilet. Tipo, ma kellekx t-twilet, eżda t-twilet, you're fucked, biex, da? Yes. U, ma bistoqsijiet, heavy, fimt, at 13 looking back. The other answer is religion? But still, and then, okay. Għalek najdu għax probably l-afterlife, il-konċett tal-afterlife. But I'm still a very rational person. Like, I still can't tell you. I'm still a scientist at the end of the day. I still, if there's no proof, I can't believe it, right? If there's like no one who went to heaven and came back, I can't really believe in this idea of heaven. F'xi punt, u fil-kas niprofaw namlu għafdin il-podcast għal-kem naħseb mux sejna xlex minn intelligenti bizzejiet. Hemm il-kunċett tal-archetypes. Di ħafna drabi jena. Naħseb rajt fuq għamdaw. L-archetypes u Dawkins għandu speċjal kunċett simili tiegħu tal-meme. So l-idea tal-meme. Għalfej ċertu memes jieħdu oħrajn le. Sewa, issa. Nis bħal Jung. Ting ting. I was waiting for it. Jung counter nibdan għamlu. Ma kull għaxa neħdu gruk. Nis bħal Jung jgħidulek, tnej. Li hemm ċertu images li qegħdin embedded fid-DNA tagħna li aħna ma nafux li qegħdin hemm, imma meta narawhom f'daqqa waħda nintebħu li aħna nabżon interaġixxu magħhom b'dan il-mod. So ġifieri jekk meta tara xagħat li bestare, inti m'għandek bżonn li xagħat jispjegalek li dak huwa xagħat ta' importanza kbira li qed it's embedded. Li it's embedded. L-istess, ġifieri meta fil-bidu ta' 20th century, ġifieri late 19 sorry, fil-bidu ta' 20th century, ġifieri early 1900s, bdew ifaslu l-kunċett tal-istudju tal-etoloġija li hija l-istudju ta' kif l-imġiba tal-annimali. Speċa waslu għal din il-konklużjoni li pereżempju iż-żunżana ħadd ma qalla li dik hija fjura u l-pollen qiegħed hemmhekk imma jkun embedded ġo fiha ġo-DNA tagħha illi kif tara fjura taf kif tinteraġixxi magħha, jekk inti tkun ġeru u titwielet u tara żejża tommok, inti taf li titfa' wiċċek ma' żejża tommok biex tintema'. Allora interessanti, we boil it down to like what are the default, what are we born with, right? Correct. And what are we learned? Eżatt. X'aħna malmi. What are we taught, sorry. Ukoll dawk l-images. Dawk l-images li qegħdin fid-DNA tagħna. Min tefagħhom hemm? Sewwa? Jew mhux min kif daħlu fis-sistema. Xbajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għall-Business Labs, post ċentrali, kwiet sabiħ
u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business Labs, xittit aktar. Miegħek nħu gost nitkellem fuq dawn l-affarijiet għalfejn għax inti għandek isu speċa dell-affinità kreattiva u artistika minn kif tibni l-brands u kif tażel il-ħwejjeġ u kif speċa għandek l-estetika tiegħek hija żviluppata, però fl-istess inti bniedem tekniku. Inti speċa in many ways, inti meta in-nies tal-enlightenment kienu jaħsbu x'tib ta' bniedem għandna bżonn niżviluppaw. Kienu jaħsbu fi Krista Trift. Xaħat li huwa tekniku, xaħat li huwa tekniku u xaħat li huwa kreativ. The humanities and the scientific. U allura l-għeket insaqsik, ġviri, meta aħna għandna fil-programm tagħna li jekk naraw u għatnajda għal-ġesu partikolarment. Dill-idea tal-Messija li xaħat li jissakrifika ruħu għal-pija tal-umanità biex ta' għalfej edha ġofina dan l-image u għalfej nirreagġixxu mleħ dan il-mod partikolari. U last thing li nixtieq nżid Dawkins li huwa magħruf huwa l-iktar għatej u speċa popolari ta' żmienna probabbli, kiteb The God Delusion, kiteb God is Not Great, Leo Hitchens kitbu dak tiċċekkja li waħda. Jitkellem ukoll dwar meta saqsew reċentament għallu x'kienet l-iktar sejba importanti f'evolutionary biology ta' din l-aħħar ġenerazzjoni. Għallilhom li interessantament DNA is digital. DNA is digital. In terms of ones and zeros? Or? But not ones and zeros. It is, nasib xie 3 jew 4, xie 3 or 4 digits. U hija configuration ta' daw 3 or 4 digits. Ma ones and zeros? Ma mhux ones and zeros, nasib ma it-3, bl-3. When you say digital, it means every creature that exists. Basically, it's DNA code. Meta inti testrapola u tħares fil-font ta' xtajt DNA code. U hija din taħlita bħalma intihom taraw il-binary, il-ones u zeros. Daw tista' inti tistudja in terms of, per eżempju, A, B, C, D. Hija naqra iktar komplessa mill-ones u zeros, hija aktar wiesa bħala għażla, però hija infinitudni. Mela, Christopher Hitchens kiteb God is Not Great, u ma God Delusion kitbu Richard Dawkins. Fact checker. Mela, aħna konna ngħidu dwar. Naħseb li qabditni l-Mistal Malti. Sewa. Qabditni, għattila jena, tipo, this was, I remember, tipo, nħoss isu ġofija, jien niprofa nżomm il-high-tech li ma jinkisirx, ma f'daqqa wahda isu f'daqqa wahda ek. Ma sriħajx waqt li għattajdala jew? Bżajt reperkussjonijiet li sa jiġru. Iżek moħħok diġa jgħajlek jgħajt nissanni sa jasbu li jinti baħnan, imbeċilli, Ma kienet satajt l-nies. Kont taf li ma satajt l-sħabek u hekk. I mean, yes, but I didn't know. I didn't know. Umbat għalet eżat tal-PSD u għalli laħjar tajt il-mami. So, back then, tipo, ma t-daqqa wahda, boom, fim? U xej, ma t-isu għalet il-mami u l-istoria kibret, fim, minn daqsek saret kbira. Pero then it was always sort of, let's, titfawa fil-ġemp, isu maġara xej, move on, just don't do it again, just move on. And mostly it was a problem of like lack of awareness of mental health, I think back then, we're talking now 10 years ago. Lack of awareness minnaħa ta' min? Tal-iskola, tal-ġenituri, tijak? Le, minnaħa ta' Malta, fil-sens, ma kenniex awareness fuq mental health ċini. Fimt, ġiviri, kemm irridu għalli aħna nis the best, aħna fajnejja għadna medieval times, fim, tipo, we're still like... F'termini ta' xiex medieval times? In terms of it, this is we're about to... Vast. It's a vast question? Oh, yes. So, I mean,
in terms of anything, right? Why are we still lacking a proper public transport system, right? Why are we still fighting over enough għax tajni job mal-gvern? Fim, tipo, we should be worried about like whether or not, like, I don't know, we have enough bright people coming up in this world. Not we shouldn't be fighting about xtajta 70,000, right? It's wrong, right? So I'm not imma fim tiġri. Suppost li naqbiż dak l-stage. Dak l-stage aħna inna li fim tiġri in this aspect, fim li tant kemm inħoss li aħna qegħdin fuq xurxin f'dil island, f'dal pajjiż. Ma jiġri chalk it down to how li l-popolazzjoni hija densa? Le, li il-nafu l-xurxin, li everyone knows each other. In computer science, there's this thing which is called, the term I don't remember correctly, but basically what it is the graph of connected people. So basically, per eżempju, ma nafux, għajna jiddu li ma nafux il-Julian jena, ma biex inkun nafu, there's only one person connected to me. Degrees of separation. Degrees of separation, eżatt. And this is a problem in computer science because we study ways how we can sort of understand it better in computer science in terms of algorithms and stuff like that. The fact that we have such a low degree of separation in Malta, I think that keeps us behind. Yeah. Mostly because like you're not free, whether you like it or not, you're not free to think. You are programmed, I feel like in this country, right? Like you are programmed by your friends, by the media, you consume by everything. Għalajna naħseb illi bħala bniedem, speċa you're prone li tkun programmat mill-ħbib, mill-media, speċa tkun fej tkun. Naħseb illi anka jenna jek tkun imwiret ximkien oħra fid-dinja, jenna fiċ-Ċina li forsi miex daqseg densa, somma l-arrastra. No, let's say, all right, but let's compare us to a bigger country, yes. Naħseb li hemm bigger countries li qegħdin għar minna, ġifieri naf jekk inħares li naf pereżempju ġmarajna Sirja. For sure. Kellek da dittator li kienet jagħmel mandra. U mbagħad hemm pajjiżi li bla dubju aktar avvanzati minnhom ma korrotti minna, għandhom iktar il-kapaċità li edukaw il-poplu, għandhom daw l-affarijiet koll, daw l-affinitajiet kollha, inti tkun ħafna l-Italja pereżempju, jiena meta mmur l-Italja dejjem nistaġib kemm hemm kultura, kemm anke n-nies meta jkellmuk ishom qed jaqrawlek qed jisseduċuk bil-poeżija, kemm għandhom affinità għall-arkitettura pereżempju li jekk Dan Borgo u spiċċa. Għaw kemm għandhom apprezzament tal-daw l-affarijiet. Però naħseb li il-problema kritika f'dan il-pajjiż u forsi f'dal-punt qed nistema' qisni diskam kisra, ma l-verità hija li għandna kriżi politika. Dik hija in-nies li qegħdin il-parti tal-magna li qed tieħu daw id-deċiżjonijiet fundamentali ta' se nagħmlu bis-sistema tat trasport tagħna. But it represents the public. It represents the people, right? Tipo Umma rappresentazzjoni ta' Malta. Eżatt. Però ta' minn aħna bħalissa. Ġifieri, l-istess pajjiż li aħna tinfaħru bħalissa, jew forsi li jiena tinfaħar bħalissa, l-Italja, sewa 60 sena ilu, ma nafx not eżatt, jew forsi 70, kellu l-Mussolini. Sewa, ġifiri. We're still going through the process. Namlu daw l-izbalji jridu jisiru u aktar sa aktar reċenti, kellhom il-Kraxi, kellhom l-Andreotti, ġifiri forsi bizmin naħseb li għanna bżon nimmaturaw. Jena naħseb li hemm speċ ta' ċertu skala li titla s-soċjetà u aħna għadna fil-bidu ta' dik l-iskala. Però għanna din il-problema li għattajt inti li kulħadd fuq xurxin ġifiri hija problema. Iżomna ħafna l-ura dik. U dik nara minn trift u mill-ħanut tiegħi u mill-brand. Kif? People want to look the same, right? Tipo, I want to be accepted by looking the same as you. And why everyone has a fade bloody haircut. Yeah. You know? Jena għallit tifel.
Imma that's the thing, fim, tipo aħna inħoss il-pers li kulħadd fuq xurxin, and għanda s-sabiħ taħħa u koll, taġifiri li you're not just a number, no one in here is just a number. True. Whereas when you go to live in bigger countries, you're just another number. Yeah. But both have their own benefits, right? But then again, I don't believe like we should be using resources on figuring out who gave her this job, right? Like that, this is like... We should be past that. We should be like thinking of like, all right, għanna nis intelligenti fil-pajis, għaw brain drain jew le, inizjatib għaw, xħanamlu 50 sena, xħajġi, there's no... Kif ħabbidlu l-ekonomija fundamentalment biex ma nibqawx niddependu fuq daqsek Kostruzzjoni, nizdeħlin fil-pajis. We should be focusing our brain on actual problems. I'm not saying this is not a problem, mind you, right? I mean, these people should be fired immediately. But the problem is that she wasn't fired. Oh, for sure. Anzi, għax matin jien nħara iktar u iktar li jiena lajt fwiedi biex niftaħ ħanut. Mux ekku. Xawa, un-bad daw, fim, ġiviri da, pjazza l-mosta da għet nitkelmu, unna għanda bibatijaj, għanda ħanut emmek, kafe u koll, u ta' li tipo da kif jista' jkun, tipo, emmek, tipo, one of the most expensive areas to rent, right? Tipo, let's be real. But again, we shouldn't be wasting our time talking about this because this is like, you know, tipo daw. ħana l-ek pero, Chris. Jena pro ħafna l-free market. Sewa, jena joġobni ħafna li xaħat bħalek, jew xaħat bħali, li kollu ideja zaħira bħal ma kellin il-podcast u d-deċidejt isma. ħanitfa flusi fej għandi ħalqi, niqaf imparla u ħaniprofa l-għamela, ħadbisħab u għamilta. Inta mill-istess. Issa, meta dak il-free market jiġi perverse għax ħatti It's not free, it's no longer free. Eżatt. That's my point. That is exactly my point. But at the disadvantage of people that are enterprising and creative. Allora enti idea li tkun kreativa u tajba, jista' jkun li qed toqtola għax baba stissu. Allura tajt żvantaġġ il dak il-persuna li huwa forsi iktar kreattiv u biżmien kien se joffri xi vera tajba l-soċjetà. U minn flok vantaġġajt ċati ieħor li forsi m'għandux l-istess ħiliet u l-istess utilità. Mela, ix-xalluwa kafe naxxar. Li miġi mostat u hija. Le, naxxar, sorry. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klijenti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Dal-ħanutijiet qudiem il-knisja, film tan-naħxar, ġifieri. Ma nafx, inweġġa li xaħat li beda mix-xej bħali, fimt inweġġa. U li tħalla 16 bro. Tħalla 16, illi wis probably di fettithom mit-taxxi tiegħi. Tipo, but again, I'm not saying like we shouldn't be having these conversations. Of course we should be having these conversations, but the conversation, this should be a second, like, all right, pastaza, meshi, army, that's it. Yes. You know, like, this shouldn't be the fucking breaking news. No, you're a relevant person, just meshi. Jina sbana bżon nitfaw ħafna ħsieb u s-istad ma sibċej li huwa verament konvinċenti fuq kif ħanbidlu l-ekonomija tal-pajis fundamentalment. Għedha fil-sisin ta' kollox, ġiġri il-fat li għanna d-zida fil-popolazzjoni, d-kostruzzjoni kollha, dan il-traffiku kollu ġejjem il-fat li għanna ekonomija li hija kontingenti fuq kemm ikollna nies fil-pajis. U dik għal-pajis bħal tagħna ma tagħmilx sens. Allora nsaqsik mistoqsija. Taħseb illi kienet ideja tajba illi id-divorzjajna minn mal-Ingliżi? No, because I think about this a lot, in the big scheme of things. Le, jena separar li probabbilment ridna u ma ridnix l-Ingliżi kuna ħelsu minna zawa. My question is, mux l-Ingliżi u t-Talja, whatever. My question is, do you think Malta should be self-governing? Yes. Alla, jena rasib, nasib mostly yes, but only because I'm afraid of the hate comments. Ma nafx, bro, ma nafx. It's a fucking conversation, we have a conversation, right? Ħsibt li, isma, inti taf li il-Helsien fi 31st March.
sewa, jum il-ħelsin. I have no idea. Jum il-ħelsin huwa 31st March. 31st March huwa l-aħħar ġurnata illi f'Malta kien hawn bastimenti tal-Ingliżi. L-għada ta' 31st March x'inhu? L-ewwel ta' April, bro. This was Britain going April Fools, motherfuckers. Naħseb diġili għata diċċajt. Ma nafx imma kull darba li jasal jum il-ħelsin ngħid. Jien ngħid jien konet ngħid istja l-Ingilterra kollha sejna raddajni għalkom, bro. But anyway, on a more serious note, should we be an independent country? Probably if we weren't, I'd be on the front line going, oh, we should be independent. So, I don't know, I'd probably, look, jina fan kbir ta' Manuel Demek. Manuel Demek. I'm not saying I believe in this, I'm just saying it's a conversation worth having, I think. Sure. You know, like I think. Jina għandi dubji tiegħi, ma għandi dubji tiegħi fuq ir-Repubblika. Ġifieri, jekk kellniex bżonn inneħħu ir-reġina. Ġifieri, jiena naħseb illi u dan huwa forsi punt pjuttost mhux vak le ma huwa it's about the collective psyche sewa fejn ħafna mill-aqwa pajjiż l-iktar pajjiżi avvanzati tad-dinja dawk li aħna nħarsu lejhom ngħidu kemm hu tajjeb dal-pajjiż pereżempju Denmark, pereżempju Netherlands, New Zealand. Northern Europe, New Zealand, Australia, sawa, dawn il-pajjiżi huma kollha constitutional monarchies, volliri. Jiġifieri inti kollok parlament. U l-parlament ikollu koruna fuqu. Ikollu reġina, re, whatever. Dipendi minnu dak iż-żmien fuq it-tron. Issa. Meta tħares per eżempju lejn il-Kanada, l-Awstralja, New Zealand, daw baqgħu bir-reġina Ingliża. Jiġifieri jekk inti tħares lejn il-Kostituzzjoni ta' daw il-pajjiżi, inti tintebaħ illi daw għandhom il-Parlament tagħhom, is-Senatu, insomma għandhom il-konfigurazzjoni parlamentari tagħhom, però il-Head of State baqgħet ir-reġina, u f'dal każ ir-re. Sewa. Issa, meta tħares lejn daw il-pajjiż li kont qed tissemmih daw Skandinavi u Nordiċi, dawk ukoll. Sorry? They have their own. Dawk għandhom tagħhom. Però wkoll bil-monarkija, ġifna m'għandhomx president, ġibdew mhux bħal tagħna darba kull darba snin 5 snin ibidlu l-president. Issa jiena naħseb illi meta inti fuq il-Parlament ikollok din l-istituzzjoni li tkun antika ħafna li mhux qed tbiddilha darba kull 4-5 snin, tħoss li hemm accountability iktar fit-tul li trid tħares iktar as a family. Since għax inti probably jekk hemm jien imbagħad jkun hemm it-tfal tiegħi, so I need to make sure li I always have a clean name in a way. U inti dejjem titmur għandhom. Inti bħala Prim Ministru tal-Ingilterra pereżempju dejjem titmur għand ir-reġina minn għalija titmur darba fil-ġimgħa hemm xi tip ta' biex tirrapporta tgħidilha x'inhu jiġri. Issa ma tistax tgħidlek isma' ma tistax tgħaddiha dik il-liġi, però il-fatt li inti tmur u qed ikollok konverzazzjoni. She can sway you. She can sway you plus li inti tħoss ċertu seduzzjoni għax inti she is the embodiment of the British state. Allura inti meta tgħidilha x'qed tagħmel isa qed isu konfessjonarju lil pajjiżek. Il-pajjiż tiegħek imma So what you're saying is forsi li kolna parlament huwa xi ħaġa tajba, naħseb li huwa xi ħaġa tajba, li kolna kap ta' stat li huwa li ġej minn kultura li hija aktar avvanzata minn tagħna, let's face it. Il-kultura Ingliża ngħidu x'ngħidu, tatna l-Shakespeare, tatna l-Hume, tatna l-John Locke, tatna l-Newton, tatna daw l-affarijiet kollha, sewa, tatna l-imperializmu, l-slave trade u hekk, però kienet ukoll waħda li abbozzat madwar id-dinja kontra l-slave trade, għad differenza ta' ħafna poteri oħrajn. Għal daqstant, inħoss illi kieku żammejna dik ir-rabta ma' dik il-kultura, sa di ipotetika, ma jenna naħseb illi kon inħossuna isu għandna il-mama jew il-papa li mhux tlaqta għal kollox li għadek darba fil-ġimgħa tmur għandha tagħmellek plazzoppa u tgħidlek isma' kif sejjera. Qed narak għandna tażaq ftit qed tifhem. Checks and balances. Issa ma nafx Manuel Demek xi jgħid fuq da kollu, probabbilment id-daqqa ta' Mus John of Sony. It's a conversation. Relax, people. Like that's one thing. Like we're not good at, you know. Like we're not good at sitting down having a conversation. Naf li diskam kisra wkoll ta' ġifieri di ma għalxiex DJ parti kbira se jinstudjajt Malta u l-Italja. L-Italja jibdew minn età żgħira u l-exams.
And oral exams are crucial for you to learn how to have a conversation with someone that doesn't agree with you, that someone that's challenging you in your thoughts, right? Like, Malta, ma nafx, nħossi li għadna l-ura tipo, l-ura wis, biex nifmu l-effetti ta' da kollu, tipo, in a broader context. Again, Manuel Demek, I don't know, ma il-punti u li just having bloody conversation, and just fucking relax. Yes. Perswas ta' jkun għamlu per eżempju urtat, daf kif għax il-Repubblika jgħat soċċet ma' partitu mux miħor. Anyway, so, beyond the point. Għanna konna dejjem bit-traġġett akademiku tijak, inti kienem, insomma, wara Santaga ta' inti mort sa' Junior College. Mela. Il-Junior College kellek xie teacher li kien tak xie xabal sienu. Le, il-Junior College l-ewel sena nibbelaw fil-patata, nidġilem law, tlajt kandidat. Mal-pals. Tlajt kandidat, il-hero, fim, tipo. Għal-familta di tal-pals. Naf, popolaritana, fim tipo biex nkolli l-ħbib u. Kien metodu biex tagħmel il-ħbib. Looking back was probably tant kemm kont waħdi, tant kemm kont lonely, people just wanted something illi, you know, the roller coaster is something illi ħataġġinni biex ikolli l-bib, biex nibni ċirku, fimt? Riċċa ħaġa, biex ikolli ċirku ta' ħbib, nagħmel parti minn komunità, xi ħaġa. I didn't know what the fuck it was, right? Looking back, it was probably silly. Not probably, it was silly looking back, right? I was always, mind you, minneta zaħir, inta 5 konti mur l-scouts u koll, dik u koll parti oħra minn ħajti. U kont għadek scouts għal-punt u koll? Mela, jimu għaft scouts meta mort l-Italji, ta' 20. Minn 5 sa 20, jina għon boy scout, għajtira sa' kien leader. L-ewel kont ma' l-Klin, ovvijament, u għat mxejt ma' Stella Maris College. Kontu mur Stella Maris. Sorry? Stella Maris. Le, jena Santakta. Jena Santakta. Jesus. So I have smoked my short-term memory as a youth. Sorry. No worries. Okay. Il-Jericho tal-ħabib Tal-ħabib tagħna Bram. Jogħġbok jew? Ija tajjeb ta' marriċ iktar imma. Issa naraw. Kull min jgħidu marriċ iktar ġeneralment mbagħad spiex ta' challenge accepted. Yes, but I can't. Mela, u għamil sa 20 scout, mort Junior College u bqajt mal-scout xorta waħda. Esperienza kienet pozitiva, essenzjalment. Indifferent as well. Like, I think I was still. Ma kont għamel kont parti mill-meetings u hekk, per eżempju. Uj, ma isni baħnan, fim, tipo, għas kont nafxun qed jiġri f'ħajti. Fim, tipo, I just used to go, tipo, biex ngħid li qed nagħmel xi ħaġa ma mhux. Kont jekk tindirizza l-folla hekk? Le, ma nasibx li kont nindirizza l-folla. Le, naħseb qatt ma kont dak it-tip li nindirizza l-folla. Niftakar dak iż-żmien li kien moħħna kien il-1K fuq Facebook. Il-1K fuq Facebook, xifri 1K likes fuq li kollok post li kollok 1K likes. Profile picture, importanti. Kellek il-profile picture bi 1K post. Dik kienet. U toqgħod tpartu likes il-xulxin u hekk tajtek like tini like. Il-forel, ħafna nejkek, fimtu dak il-ħafna kummenti, fim dak il-ħafna nejkek. Importanti li għall-adolescenza dik il-valuta hija kollha xu speċa qed tifhem kemm inti sexual viable. U mbagħad tipo qed ngħidlek, u jiena kont ħadd mela maths level inġibtu għal ħanżira 5 għaddejt biżbrix. U kulħadd kien qal li tuħux maths level imma jien kont naf li rid nieħu computer science l-università. Jien kont naf li rid inkompli computer, mhux computer science, kont naf li rid nieħu computer l-università u kulħadd kien jgħid biex tuħu computer. Ikollok maths level. Right. Ma kienu jaraw il-maths level tiegħi li u fajn jgħidu li għata qalbek mhux min, tipo ma insa. U bżomma jinħattu xorta. U bil-raġun first year nibelaw f'sormi tipo ma ddejtx l first try, u ma tkelli resit u naħseb, mhux naħseb, 99% sure li teacher, lecturer dak iż-żmien għaddietni għax grazzja miegħi il-pass mark 45, tatni 46 fil-resit. Ġiviri. Għajdela, thank you minn qalbi. Imma taħseb li oġġettivament mort ħażin? Ma konx nafx il-namer.
Ma konx naf. il-karta u m'intix tifhem. Ta' parsi qed nifhem ma nafx nagħmel. Ma nafx xi nagħmel hekk u hekk. Umbat, eżatt, Kevin Għaxa, Sur Kevin Għaxa, second year l-ewwel ftit lectures tal-Junior College qed jispjegalna xi ħaġa fuq il-logs li suppost konna nafuhom ħabba l-first year, ma jimpress li kont ma kontx naf x'qed jitkellem, fuq x'qed jitkellem, imma kont għamilta fatta jien illi da jiena secondary school, second year, nuħodha bis-serjetà għamet, se nipprova nitgħallem. Insomma, u kien tagħna l-homework u kien qed jispjega xi ħaġa u jien ġibta ħażina u dort fuq sieħbi Klod u qed smetlu ma tlu għala minn hekk dal-Ustrina Kevin semani. U għalli ġi fuq ida Kevin għalli għala. Għalli xġifiri għal-ħajlek għalli għax inti fil-ħajja minn tħat għamil xej tajjeb, minn għata salimkien, u jaqlali, għoddem klassi nis. Jena niftakar on bil-wieqfa sfidajt lu xiena u għaddabtlu l-karti nurieħ li għamilt il-homework. Fim? Raħħom ħares li għom. U għalli għallura xiex ma fim ċawek. U insomma, mbatt minn dakinhar li jena beħdura tjena l-Kevin ħanu rieħ xnaf. Għad ħanu rieħ li jena ħjar minnu. Naf li tinsama kalla ta' ma jina hekk, tipo ta' kompetittiv. Eżatt. Meta għalli jekk li daqsek. Ħdart. Dak it-tip li ħdart li mbagħad minn dakinhar lem kuljum library ta' Junior College batt il-kodba kollha tal-Maths 1A, 1B, 2A, 2B minn 10 sa 10 kull eżempju li hemm ħdimtu. Ġifiek biex probabbli mmorru nsaqs il-mami għal-fullscapes packs li kelli għandi xi pakket fullscapes daqshekk kull eżempju tal-Maths. U b'xi mod minnaw ġilej level tal-Maths u kombinazzjoni kont immur privat ukoll tal-Maths għand il-mara ta' oħt. Sorry. Oħt, il-mara ta' Roberta Bella. Kien għenitni biex nġibu minna il-Maths tuġibtu jena, saħħa taħħa u believe or not saħħa ta' Kevin ukoll. Umbad minn hemm tħalt l-università, applikajt għal x'isima? Darlene. Le, ma għandek żball. Tażaq Julian. Għandek żball. Ma sibx Darlene ta'. Imma insomma, umbad tħalt u għażilt u niftakar konti qed bej tnejn, konti qed bej computer science u artificial intelligence niftakar dak iż-żmien. U kon niftakar ħares li computer scientist minnhom jiena professur u qed madonna jiena kan nispiċċja. Mela, guys, l-istorja qiegħda x'imkien hawnhekk. Jiena kelli narrafkom dwar is-sourdough tal-maple li għandhom għall-miliet li hija tal-cranberry u tal-almond tal-lews, però xi ġenju ħalli qudiemi waqt li qed nitkellem jiena essenzjalment kilt ħobża sħiħa. Din hija xi ħaġa hija rikorrenti, tema rikorrenti f'ħajti li kull meta ikolli ħobża tas-sourdough nifqaħħa f'temp vera qasir. Għal daqsnant, suppost kelli norikom dil-ħobża ma kull ma fadali hija dil-kantuniera sewwa, ġifieri irrikorru għand il-maple jekk għal daw il-btajjel tridu il-ħobża li hija l-kwintessenza kulinarja tal-festeġġamenti natalizzi. Aktar minn hekk, grazzi Maple, sintendi dejjem ukoll kien. Aktar minn hekk nixtieq nirringrazzja lil Browns u l-Binja Capricci li SS, grazzi il-Maple, Apex Media tal-SEO, grazzi il-Business Labs minn fejn operaw, Kutriko, Wellbees.mt, grazzi lil Garmin, 999-664-251, numru ta' Derek Meets. Għarakom minn għara, jien u Chris ta' Trift. Allora, inti hekk self-critical ħafna, Chris? Ħafna, immens, tipo, dal-lejn ma sejġ norrod, mela mind you, for context. Jiena kontijiet l-Italja n-nexti t-tezi, sifirt dal-ħodu, ma sabmitjajt il-biraħ l-ura, whatever, u sifirt l-ura dal-ħodu, kieġvi l-airport kont fl-erba ta' dal-ħodu. Ġejt Malta, irqatna, ma jgħataw ġiviri. Ġejt Malta, fiexi Malta ġej? Asna fiexi Malta, nasa fid-dizza kontijiet Malta, ma irqatna omt naħdem, għax ma nix kapaċi. U taħdem fuq il-ħanut? U fuq affarijiet oħra li għandi għaddejn, fuq proġetti apparti li għandi għaddejn. Iġviri ta' parti il-PhD u l-ħanut, xetta ma' iktar? Jena, first of all, I hate referring to it as il-ħanut. Għalli it's a brand. Sorry.
Għalija, insomma, le, għalissa, what I'm really into. Tħosnijak għadu kifajjat mija, justija. No, I'm not. U ħosnijak li I deserved it now. No. But for me, because I'm trying to build a brand, a culture around it and everything. Ħanut isikett tajta u jgħat il-grocer ta' warajja. All right. Obviously not what I meant, Chris. Sorry? Obviously not what I meant. Oh, no, ma nafx xajn ma ġon. Self-critic. Dal-lejn ma stajċ norqod, għax bdejt naħseb fuq thrift, pratikament, fim, tal-lun nibdan indur, neqleb, newden, fim, tipo nibdan ma xħanamil to make it better. I always want to improve myself. Interessanti li tabbina dik il-xewqa li tejjeb il-ħanut mal-riflessjoni interna tijak, mal-kritika tijak innifsek, ġviri. It's part and parcel, I think. I mean, it is toxic because the two should be separated. I am not the brand and the brand is not me. And if the brand fails, I'm not a failure. In an ideal world, this is how we all perform, right? But no one really, it's very unlikely. Is self-criticalness huwa driver kważi għalik, mux kważi huwa driver. Yes, for sure. For like Aliyah, self-criticism in a healthy way, but sometimes it can also be toxic, right? In a healthy way, Aliyah, it keeps me going, right? Ġifiri, illi le ma tarax ġifiri mfalli. Fuck you, right? Mux mfalli. So, yes. Ma bat għandek jek dak il-leħen tal-gremlin li juħor f'moħħok sejjer inti falliment, inti musser I mean, for sure. My childhood wasn't the greatest, right? So for me, like, and again, this doesn't come from my childhood, li tant kem kienet ħażini, ma tant kem kienu pressure inħoss dak iż-żmien li tistudja, tittamilek. Il-ġenerazzjoni kollha tiegħek, ġifier mhux jiena biss, imma nara naqgħek inħoss li aħna kellna ammont qawwi ta' pressure illi rridu mmorru l-iskola u nlestuha. And this probably comes from the fact that our parents generation, they didn't have access to education the same way we do. I understand that, but the repercussions on us, on our generations, are yet to be felt, right? Because we were brought up, I feel like, in this environment. We like, manti kelb, tittamel. Il-ġenituri tijak kienu stringenti miegħek. Fuq l-iskola? Ija, ħafna. Tipo, ma nistax. Ma tipo, estrem, fim, ġifiri, jekk jien ġibt il-Mets, l-English high 85 u Steve tal-kantoniera ġabu 90, ħażin. Right? Għax hija d-dinja kompetittiva. Eżatt, right? Però l-ewwel konnet ngħidu jiena u inti. Kif ħasib it-triq tan-nofs issa, għax konnet ngħidu isma' minn dawn nies li jieħdu l-medalji għax tfaċċaw spiex ta' aqtali. Fl-istess ħin biex tuħu l-medalji aħna qed ngħidu terbaħ. Yeah, right. Issa. Ma jimma rix medalja, tibqa process, keep going. Like, just għaddej, fim, process. Memx għal like, like you're... Mintix kompetittiv naqtak naqqa kompetittiv. I am extremely competitive. Why? No, I am with myself, right? Ġiri inti t-kompeti miegħek innifsek. Imma dak huwa erf. Dak huwa erf li jiġi biżmien li inti t-kompeti miegħek innifsek. Nasab jiena don biex tallimta dik. Nasib kelli probabli xi 30 sena, 32 sena, 33 sena sa kemm ma nbaħt li jiena il-kompetitur primarju tiegħi huwa jien. So dak iż-żmien naħseb kien hemm ħafna li nħares madwar neta dak Madonna kemm jaf jiktab iktar minni dak kemm għandu iktar flus minni dak. Anke jindhom fi sens this is all retrospective, fimt imma I mean now again I did 4 years now, just finishing now, but this is the first time I don't have to think about writing a dissertation, right? Tipo fit min snin ta' ħajti. Ġiri għamilt dal-axħar 4 snin iktar, 5 snin I would say, just jienu moħħi. Għax inti meta t-studja dal-affarijiet intu moħħok. Tox, bok dik l-esperienza ma? At first, I wasn't used to it. At first, specialment fil-PhD ma konċ lesta lija. Infatti, mbagħad meta mort l-Italja wara l-bachelors u masters, mort l-Italja l-PhD ma konċ lesta lija. Tipo nħoss li laqtitni bħal trakk
u ġabet li id-depression dak kollu li kont qed inħoss ta' 14 u 15 lura. Da li ġejta ziljat għalik waħdet. L-ewwel nies il-PhD għamilta f'nofs il-muntanji l-Italja. Waqt il-COVID ġifieri ma stajniex noħorġu. U kont qiegħed ġo kamra żgħar mill-istudio. Mela, ħanippożjak sekonda, ħalli nkunu nistgħu nagħmlu it-traġit b'mod il-biografija b'mod kronoloġiku. Mela, inti mort l-università kellek l-opportunità inti biex tagħmel ukoll scholarship jidirli? Le, mela li ġara bachelors jien kontadni b'saħħa ta' Kevin għaxa kontadni b'dannar ġofija barbecue ma' bonfire. Ma nafx. Insejt, provajt insibu Facebook. Hey, Kevin! Provajt insibu Facebook, ma nexxelix imma. Ma inħossu li abbad bonfire ma konna namlu l-scout kbir ġofija. Baqaddej kważi sallum il-ġurnata. U ma tmort l-università, bachelor set imma jina I'm the best, tipo jien ħannomel minn kollu xinkun laħjaraw. U ma ġejt l-ewel fil-bachelors u koll, tipo l-ewel mill-kors u kollox, whatever, l-università. U mbagħad kont applikajt jiena biex nagħmel il-masters Malta u kont applikajt għal xi fondi, għax mbagħad kont għajjej tipo niddependi fuq il-mami u d-daddi biex jgħixuni, fimt? U kont applikajt għal fondi jiena biex iduni xi 1,000 euro fis-sena. Mind you, masters ta' sena, ġifiri, tista' timmaġina kemm kienu ħajjimpalaw li flus, 70,000, imma umba 70,000. Kont ħatiftaħ. Kien ħiftaħ kafetterija. Imma, le, let's get back, sorry. Applikajt, mela, mind you, keep in mind, ġejt l-ewwel fil-bachelors, right? Mux biex niftaħar, but because it's going to make sense in a bit. U applikajt għal dana. U kienu r-renkjawna da fil-mas, insomma, mbatt jibatuk il-belt xie ministeru, jamlu ta' parx intervista ma' 3 min nies, jaraw kemm inti tajjeb. Min ikunu da 3 min nies? I have no idea. Right? Genuinely, I have no idea. But... Clint Clayton u Amanda? Just making sure. This was ages ago, so. Pers laħ sifer u għek. Insomma, applikajt għal-masters u maċċettawnix. So, fil-sens, they ranked, I believe there were like 300 people that applied to get funding for masters, and again, the funding was minimal that I needed for my masters, because I did this in Malta, masters by research, there's no lectures, nothing. Out of 300 people, b'ximot, jiena ġejt xi 250 xaħġa jekk in Malta. Imma jidem, this is so unfair. Fim tipo jiena da, mux jiena, għalija it is given illi aqbat your top 3 students in their bachelors. And pay them to do the fucking masters. Xħat iswa l-gvern di? Fim tipo xħat iswa in terms of money wise? Nothing. Xħat iħulura l-ekonomija s-soċieta u il-return on investment u għakbir. L-ROI u għakbir u inti kem ħat investi minimal, fim tiġifiri, da kull ma jgħidu potenzjalment, fimt, tijom stipendi, tijom l-stipendju jew xaħġa waqt il-masters, fimt, tħassilom it-tuition fees. Imma l-lajbirek jena 250. Indagajt għal-fej ġejt 250? Le, ma nannu rrit immur l-kwartier tal-Labor biex daħlun. Jena għatlu għara bis, tifara bis tivvintaħħadi. Għatlu għara bis. Nannu laburist? Ijaw. U kien ħajmur kellem il-partit. Għatli jena, ma rix nkun parti mill-problema. Għatlu insija. Le, ma għalija, billi najt, billi nġijaw noqgħod ngħid għax ħażin minn bat parti mill-problema, ma ngħid xejn. Allura le, għatlu insa ma tarax, għatlu mbagħad għatlu mbagħad darba l-qudiem inkun successful, għatlu mbagħad jindagawna għaw jsibu li jena ħadd xi masters tipo fondi tal-masters fraudulenti. Għatlu le, fuck it, mxomma l-mami enuni xorta waqt il-masters u għamiltom il-masters. Waqt li kontet namilom. Il-masters għamiltu lokalment? Malta. Ok. Waqt li kontet namilom, kont dejt nitrenja CrossFit niftakar da żmien. Allura isu CrossFit and training was my sort of therapy, it was my drug, it was like, you know, like my antidepressant. And it helped me a lot.
Insomma, vera kontet nħu gost, għax għamilt Masters by Research, which means you don't have any lectures, you just sit down and write a thesis. Fux għamiltu l-Masters inti? More or less l-istess ħaġa fuq li għamilt il-PhD. Il-PhD complete nespandi dak isu li għamilt fil-Masters, u l-Masters għamiltu fuq l-istess ħaġa li għamilt fil-Bachelors. U da kolla ma l-istess persuna, Adrian Francalanza. Dajlek biex xaqqaħu li dal-Australia Francalanza. Yes. I love him. I mean, he's been with me now for the past, 6 years, tipo, and we call each other weekly almost. It was almost like a father figure to me. Issa ħajkonna naqra ta' parti tal-miliet għaw. Tal-Patreon, so ġibu miegħek. Jiġi, yes. Probably anke tfal tiegħu. Tipo tfal tiegħu ħafna żgħar ovvjament, imma they are like some of the most intelligent people I've met in my life, and I think this comes from obviously having kollok missierek illi professor l-università. U jista' tiggwida jkollu interess fik. Yes. And their mother is American, so it's very much like I feel kellhom Fal-kosmopolitani probabbli. Eżatt, bravi. Fortunati u patfal tiegħi. Hello children. It's probably jekk jaraw l-analytics issa fuq YouTube declining. Ma nappoġġaw fil-dan narcissist. I would like to remind you to also get your looks. There's a payoff. There's a trade-off. You're fired. Insomma, vera jimpera bdejt nħobbaz b'dil-lifestyle, tipo, jina kont immur, ma Vitili, l-coach tiegħi mill-Latvja tal-CrossFit, u għatlu għen ikkompetu fl-imkien jena. U he took me under his wing almost u beda jitrenjani. U again, emmek il-kompetittivita tiegħi bdiet toħroġ iktar. U kont immur training, satej fil-ħodu. Mid-9 sal-11 immur id-dar. U bid-9 sal-11 tamelek wod, per eżempju? Konna nitrenjaw ħafna affarijiet differenti, konna namlu teknika, fimt kollox. U mbagħad kont immur id-dar, nikol imma ġifri tipo ħafna ikel, għax kont qed naħraq ħafna, naħdem ftit fuq il-Masters, imma xogħol imma fokat, ġifiri fuq li kont qed nagħmel. Ġumbat fit-3 ta' l-ofsinar nerġammur s-sata joħra training miegħu. Fimt? Allura jena kont, ma t-nerġammur id-dar, nħassar nerġamm puġi bil-qeda naħdem. That was the lifestyle. I was like, buzz. Le, vera kont nħu gost. U mbatet stress, mux li kien insib xaħġa forsi, forsi nagħmel PhD jena, toġomni del lifestyle. So it started because I like the lifestyle. Għax il-Masters għamilta da by research kif għettajt u tajba. And it's the similar, it's sort of a snapshot of what a PhD looks like, ovvjament in a much longer term. U waqt li kontet għamil il-Masters, ġifi kontet naqas bispiċċajtom, Adrian bat li għalli applikaw hekk għalli di l-iskola l-Italja, għalli mux tal-li ħajsu l-għek tuition, għalli għek jaċċettaw, għalli tuk paga, tal-li għed t-studja, tuk il-flus biex t-xillik, kolla ħafna benefits maħħa u kollox. Jena, ċħanet lef jena. And mind you, I was like 7 months in my masters, għawek at this point, għed ma nestate homes. Applikajt u mux tipo accettawni l-ewwel mid-dinja kollha, tipo first priority li nidħol mid-dinja, this is an international school, so I was like so that Satanism paid off, asra? Għalej. So that jiġi ħabbat li. Debt collector. Imma paid off in Italy, not in Malta. Allora, mbatet istjattem, jiena naqas l-estate il-masters. U l-Italja deġa jridu jħalsu li mux 1,000 euro paga, imma paga għal 4 snin minn ħajti, sawa, impiegat full time, ma ju għola mill-minimum wage ta' Malta daw kienu għet ħalsuni, nsejt. U għet jistaw ċettawni l-ewel. U ma tkellim sawa nispiċċa l-masters within a couple of months time, ġifri ma l-estate, I believe, like 31st September, 1st November konti għet l-Italja bil-PhD jena. B'xar break ġifiri u tlajt emmek waqt peak COVID ġifiri un bat emmek, eżat, imma emmek
isn't realized, oh wow, actually like hard work pays off, right? Like I busted my balls to achieve this. Wow. U għammek realizzajt li, għammek dejt nirrealizza like, first of all, Malta isn't so special as we are taught that it is, right? Yeah. I believe from a very young age, jiena kont mallem illa Malta speċjali, Malta the best, mawx, whatever. Għammek dejt nirrealizza, right? Ġifir Malta minn taf, mux taf, right? Like, għalija, again, nerġanajt, top, għaqbat l-ewel tlieta, top 3 bachelor students, ħalsilom fucking masters, bro, ma jiswik xej. U ma temmek dartu jena, għattil bat xammuna il-PhD jena, għattu mux bil-fondi tal-pajis tijaj. U xej, mort l-Italja, COVID hit, and it was another, tipa mek fejġi trak laqatni kollox imbagħad. Xubat, meta kont qiegħed inti l-Italja l-PhD kellek tkun hemmhekk biex tagħmilha jew meta baj correspondence. Le, kelli nkun hemm. Kellek tkun hemm, sewa. U kemm kont ilek hemm sama feċ il-COVID? Le, mort peak COVID. We had to be there during peak COVID, però l-Italja PhD students they're considered as like ma nafx. Nitħaq meta ngħidha they're PhD students they're considered as like gods, you know, in Italy. Le, fil-fatt l-Italja għandhom ukoll skema li jekk inti kollok PhD u ma tkunx Taljan, tista' tmur tgħix l-Italja, taqleb ir-residenza l-Italja u tagħmel 5 snin ma tħallax taxxa. Ma tħallax taxxa, Malta li għandna xi ħaġa simili ma sentej, xi ħaġa hekk. Tipo jtik sentej wara l-PhD. Mind you, wara li tkun impalajt il-flus biex tagħmel il-PhD Malta. Malta biex tagħmel PhD titħallas. Asna fil-mara tiegħi kienet għamlet. Jew ikun hemm xi ħadd li jkollu l-fondi mill-Unjoni Ewropea u jgħaddihom lilek. Le, mara tiegħi biex ta' naħseb ma nafx min jedda naħseb għamlitha. Għalek. Sawa, naqbżu għad il-biċċa ma diġi. Tkellem minn sormi, you know. Mrs. Brown. Doctor, please. Doctor, sorry, please. Għanti daqta tkun doctor, ostra? Yes. Dr. Chris? Yes. And I'm going to use that too, huh? This doctor, please. Yeah, sometimes I use it, I'm not even a doctor. Hello, I'd like to book a hotel. I'd like to book a hotel room, please. Mean, please? Ili namela, meta konser. Dr. Malija jena. Yeah. They treat you better, Yes, so. Dr. Bzie. Yeah. I resented, by the way, but yes. As you were. Ma, so, mort l-Italja peak COVID. Peak COVID, imma, ġviri, kienem beda l-COVID u kellek it-tirġ għal-ġo l-Italja. Ija, maħna, eżat, niftakar PhD students, inti they're treated like they are royalty. Ġviri, jek per eżempju, minar nis li ma kienu xed jamlu PhD, for the lack of a better term. Aħna nis inferjuri, ħajda, demel, ħajda. Le, jien kelli l-ADHD u ma konx nafu, right? Mux għallega, xidna il-najt. In-nis normali. U separaw meta kelli tennu u bajt naqbi problemi, jena allura. Kelli meta kont għanna preschool u kienem soru ma taħmilnix il-kollu s-sawatni, għadni sal-lum għalla ma nistax nara mara tħares li għabli krax, nifaqqa nibki u. Għalek għandek di tħares li kan. Partially, yes. Per eżempju, aħna stajna nivvjaġġaw bejn reġjun u ieħor u stajna ntiru l-Italja mingħajr checks, fim taħna lihom konna gods. Iskom ambaxxaturi. U tefawni. Ġo kamra, tipo eżar minn dal-istudio, bis-sodda fija, eża ċella, bis-sodda, bil-kċina, bil-desk fija, which, if it wasn't for COVID, probably it would have been enough, because you would be out and about, doing stuff, fimt. Ma bil-COVID, bro, ma stajniex noħorġu aħna. Għamilt, tipo, għamilt l-ewel 3 xhur sa' kem drajt, tipo, nibki kull-jum, crying myself to sleep, nibki għax ix-qomt, nali għax jizbaħ, that tip. Ma kellek bibem? Le, u għax emmek tlajt wahdi. Ma kienx hemm nies oħrajn. Kien hemm studenti oħrajn, ma stajniex ninteraġixxu. Għax intom in-nerds naqgħu awkward. Apparti, imma ukoll apparti mill-fatt illi. Għalakieni. Tajt nitfaxħil għarra sultan. Baħna. Le, mux apparti li aħna awkward.
Fimt? Jiddependi min, of course. Imma Kontu kollu segregati. COVID, ma stajniex niltaqgħu, ma stajniex nkunu iktar minn ċertu ammont ta' nies l-imkien, film biex titħaq. Minn qasnak. Umbat, xej, emmek tipo, bam, bum, emmek isu mort lura meta kelli 15, depression fil-kamra, nibki gravi, wahdi, again, suicide ideation, tipo, Kelkom aċċess għal terapisti u... No, nothing. L-università kienet di? Gran Sasso Science Institute. Gran Sasso. Because of it's in the mountain. Dak Perugia, u Abruzzo. Abruzzo. Bej Abruzzo u Perugia. Eżat. Issa sa fejna fjena qed idaħlu terapija u it's beautiful, però still, I mean, you're 21. Memx tamel, vim f'nofs il-montanji. Fim, issa kieku kelli karozzem bazz, għaxu ma tmur fuq il-montanji, toqgħod iddur, jew bazz ma inti tgħixu Essex City, kont ngħixu Essex City isa l-imdina, twice as big, maybe but the next... Is-city kienet Gran Sasso? Le, the city is L'Aquila. The city is called L'Aquila, but it's... L'Aquila fejn kien hemm it-terremot? That's why the school was founded. Basically, it was back in 2009. They wanted to regenerate the economy, so they were paying students to live there. To regenerate to bring students. How to regenerate an economy, bro. Għalxiex business jiġi inaugurat il-Prim Ministru. What is the reason? Please help me understand. Mela. Ma li għajdi fuq il-pijat tal-esperienza, għax għandi tweġiba twila ħafna. Mela, kont qiegħed Mek blaħbib twejja insofri tipo again, tipo grave. On the verge. On the verge li suicide notes, gravi, ġifiri, jek nibki u nikteb. U wahdek, u ma tajt il-ħat? Le, ma kelli l-ħat. Tipo, ma tqiet, għazbis kelli ħbib Malta kważi at the time, fimt? Ma tlaqt il-kulħad blad doċa xum waqaft my antidepressant, which was CrossFit, right? At the time, I couldn't even train there. All came at once, right? I feel like I had to go through it to be here. Imma during the time it was painful. It was one of the darkest moments of my life. Niftakar first year tal-PhD u second year. Mid-second year, ma t-sibt għamilt il-ħbib, imma l-ewel ftit, it was very, very, very painful għalija. Yeah. U xej, tipo, ma t-dejt imweġġa ħafna u kont noħroġ ma waħda. Toxic. U toxic fis-sens għax l-karatti tagħna ma kienu xjaqblu ta' ma she pushed me further on the verge. So that I had to, no other way but to start therapy. Right. Okay. And I was like, isma' Chris, mela inti ilek, tipo, mela inti ilek, meta kellek 15, dal-ghost miegħek, ġor da dwejjaq miegħek. U qatt ma bdej terapija għax qatt marrit tkompli iżid burden, financial burden, right? Because therapy costs money. Now you have your own money, you're making your own money, what's stopping you, right? And I shopped around a bit. I went to a couple of different therapists until I landed on my therapist. And from then onwards, since I still had to work a lot, right? Like, therapy wasn't enough for me, right? I take antidepressants. Tipo, I had to go to therapy, and then at a point, my therapist was like, Isma, I don't think therapy is enough for you. We have to switch on some medication. That's why I went to a psychiatrist. He gave me what I take today. Can I say? Inti SSRI. SSRI, eżatt. U tipo għalija niftakar mort nibki. Xiex? Selective serotonin reuptake inhibitors.
that. But basically what they do is... Xi Faverini u hekk. Serlan. But what they do is they take jiftħu l inhibitors għal-serotonin, le? Naqsu l inhibitors, ingredienti il-ġismek ikun jista' ikun jista' jassorbi iktar. Serotonin. Yeah. Selective serotonin reuptake inhibitors, eżatt. So basically, ma niftakar mort għand il-psikjatra, mbagħad ċempilt insomma, mbagħad ta' niddi l-prescription u ċempilt il-ħabib tiegħi bipolar u nibki. Il-bniedem minn ħsieb mhux wisq aktar minn xadina bla sur. U l-gażinerina inqas xadini u iktar nenni. Għalek, kull narda ġimma flaxija fejn id-dibattu mi kollox. Drejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li ħsieb u għastan naqreb li l-verità. Il-kazin, kull narda ġimma flaxija fid-29 fuq Tokis. Il-terapija kont tagħmilha online? Għall-ewwel, eżaq, kont nagħmel online pers. Il-terapista kienet għall-ewwel provide daw il-Better Me minn għalija jisimha. Better Me. Għaxet, that's the easiest. Li reklama Johnny Harris u minn għalija. That's the easiest. But, right, frankly, for us, it's a scam. And it's a scam because I feel like when you go to therapy, you need someone that understands the culture, understands the place that you're from, understands the dynamics that you come from, everything, right? So, for me, inkella waħda Amerikana, fim, tipo, għasta fejna Malta, fimt? Ummat, realizzajt li jisma, it's not doing it for me, ummat dejt ma issa jismu Pats, u dawk tibatilhom email, u jibatulek Better Help. Ma qabel kien jismu Better Me? Oh, ma nafx, sorry, no libelli. U mbagħad batu, issa jisimhom Pats, insejx kien jisimhom, tibatulhom email xi tħossu jibatulek lista u tażel minnhom. U thankfully insomma ma sibt il-xaħat tajjeb u ġinu għad naħseb njaf dimmen toqgħod tarani jekk u tajt naftejt dak kien klient, eżatt, pazjent. U x'taħseb li tħoss meta tarak? Meta tarani, some sort of satisfaction, maybe, I don't know. The fact that I'm still alive and kicking. Beyond alive and kicking, you're... For me, the minimum is alive and kicking. That's the minimum, but you're not doing the minimum, Chris. Yes, but for me, in my head, like the... But you're not doing the minimum! Sorry, tajjat. Damel. Ma tipo saħħa taħħa ma laqqatni ma l-psikjatra tiegħi u bdejna l-SSRIs, niftakarni nibki u... Tibki għax marriċ tuħu l-SSRIs? Mux għax niftakarni li tan kien kienu tabu against antidepressants, the old antidepressants, the calmanti, the ones that everyone says, oh, I'm look, it's a crowbot. Fimti li vera beda jħosni miskin, self-pity, right? Jim miskin, tiba, bniedem ta' 20 sena bil-prim li kull-jum, fimt? U ċempil taħabib tijaj nibki għall-isma minna għall-ħudom, nalla smajt minna, I mean, my life minnek saħħa taħħom personali, tipo, sparat il-fuq. U hemm nies li ġara mek ukoll u hemm nies li ma ħadmux fuqhom l-SSRIs. Jien għafdaw fl-ewwel kategorija li fej when I first started feeling their effects. Kemm dom biex tibda tħossok aħjar? I want to say immediately, but it's a placebo, right? But the real effects came in later, right? I was like, wow, I was starting to think clear. I was like, wow, so this is what normal feels like. No wonder everyone's like, you know, life is nice, you know, like I started... Manageable, ħafna. Exactly. I was like, wow. It was a revelation for me. I was like, lalo, this is what normal feels like. I didn't know what it feels like up until I was like 21, 22, right? U ma temmek, tipo... Complete terapija, ġuri SSRIs, terapija. Eżatt. Training? Dejter ġajtum bat training. Waqt li kont qiegħed l-Italja. Eżatt, għax ma tsibt ħabib kien imur kull-jum u kien fissat dak it-tip jiżen l-olive oil. Taljan. U kien tipo
U nafa xo ma t-important kem sejna ħabib pers li konna mmorru kull-jum fl-imkien il-ġim, ma d-dejdejna nikru post fl-imkien biex neħxu fl-imkien. U ma d-kondejt nejt, ma tipo da kien jaqbat il-mizin, jitfallek it-tazza tal-medicina ek biex jizen l-olive oil. Jara li kem jieħu, ma daħħal kollox. Imma kwerki, fim tipo PhD student, whatever. I think we had a PhD approach to powerlifting, Eżatt. U għamek istibdejt, eżatt, ma t-training u SSRIs jaħdmu fl-imkien u kreatina. Il-kreatina hemm ħafna riċerka fuqha, tipo, u ma dew isibu li kreatina u SSRIs fl-imkien, it's exponential. And I started feeling that too. U naħseb li taqa' fuq ġiex binari. L-ewwel wieħed huwa l-fatt illi there's some chemical thing that happens within your brain where they help each other. The other aspect is physical. Ma tix iċċekkja u x'isir? The other aspect is physical. Physical because apparently, at least in my experience, mela SSRIs, one side effect is that they make you gain weight. Because I was training, again, 4 hours in a day, because I was training with this psycho fucking Italian addict tal-ġim, fimt? Konta temmur 4 sijat kull-jum. Yeah. Li ġara mat dar isploda, ma tipo esplodejt, tipo għaxu mat kelli l-effett tal-SSRIs u tas-sert. SSRI kreatin u kan kellek żmien? 22, 23. Testosteron ħireġ Dak it-tip niftakar il-ħbib tal-ġim li kont għamilt hemmhekk, kont ġejt lura minn Malta, kont ġejt għal xi holiday u mort lura l-Italja u qalu li inti tuwi xi ħaġa, tipo ġibduni fil-ġar ċetti u qalu li ġibilna xi ħaġa. Għaddu il-number tal-psikjatra u għandu. Imma le, allura dak li kont ngħid li u ma tkelli dak l-effett li ma bda jħossin tajjeb bija nifsi u koll, fin, tipo, dari, għasn staddi minn dak il-bib, fin, u nerfa iktar mill-ġim, għaxin weightlifting kont namel, which is like, snatches u clean and jerk. Allora dejjem kont, and very taxing. And I love them because they are very like, it's just those two movements, right? And you have to be perfect in each and every one that you do. So we do a lot of technique work, so a lot of small stuff, which really helps the bigger thing. Yeah. So I fell in love with that as well. Tipo, kelli dak kollu għaddej fajti, ma mek tipo bdejt najt. Kemm il-darba fil-ġimgħa kont titrenja? Kull-jum. Kull-jum, darbtej kull-jum ġviri? Le, 4 sijat kull-jum għax l-Italja. 4 sijat kull-jum. Dak kien imur. U siebek Olympic weightlifting. Le, kien bodybuilding, dak ritider sabiħ. His main goal was li jider sabiħ. My main goal li nerfiktar minn li tkun tħanċat kull ma. Eżat, li nkun ħanżir fil-dan dak it-tipu mbagħad. At my peak, I managed to back squat like 200 kilo. People, and that is I believe to date is one of the biggest achievements, right? To squat 200 kilo. I remember weighing, I believe 75 kilos was a real big thing. Do you chalk it up to muscles gbar, yo perfect technique? At that point kelli tnejn naħseb. I mean, at that point, apart minn hekk. Il-mobility kif kienet? Top. Għax kont weightlifting, you have to have really great mobility. U apparti minn hekk il-coach tiegħi Vitali tal-CrossFit kont għad nintaċ miegħu kien jibgħat li l-workout su. Imma ura wimni tal-imot illi very Russian USSR way. Dak it-tip illi konna nitrenjaw bla mużika il-ġim jiena u weħedna. Biex imbagħad meta mmorru kompetu, fl-imkien, ikun hemm il-mużika, we perform better. So we used to do this crazy stunts. So for example, darba niftakar għawissu, mux darba, ma namlu ħafna, għawissu dik isħana tremenda, morru on street, ta' fejna? Morru on street, il-gżira. Emtela għawija. Nafli. Fit-tlieta ta' warlof sinar, dik ix-xemx f'għawissu, minn isfel sa' fuq, mill-Orient Market sa' fuq net. Unamluwa per eżempju 30 minutes straight, so up and down. Fimt, u ma jkonniex arloġġ, ħalli ma nqodux ngħidu għarrejt. Fadal 10 minutes. Kien vera jitrenjani biex imur il-gweda. Għal-moħħi, ma għalih ma kienx għal-moħħ, għalih kienet purely physical, because he wanted us to like compete and be the best in Malta. So he was pivotal in my life as well, naħseb jiena.
Ija, niftakar, Għadek taraħ da Vitali. kontet nerġa' mmur dal-aħħar, ma mbagħad kelli nifoka fuq it-teżi u waqaft. I mean, naf li skuża jgħidu, ma le fil-verità, I just didn't have time. I didn't have time, right? U fejn qiegħed Vitali? Gżira CrossFit Martel, CrossFit Martel jismu. U jismu Martel għax Vitali Molotkov bir-Russu tfisser hammer. Allura għamlu CrossFit Martel. Martel Malti. Ija, le, kullu. Ma emmek ġviju li trenjani għal-gwerra. Fimti po stajt, probably soldat ġabni. Xbaz. U xej, allura dikum ma bqajt nitrenja miegħu kien jitini workouts għal-legs biex ukoll il-legs kbar, tipo konna niskwatjaw biex irnexxi niskwatjaw 200 kilos. Konna niskwatjaw 200 times, ġifieri in a week we used to squat 200, like 200 repetitions? 200 reps. Ġifieri konna nagħmlu 100 on Monday, 100 on Friday. Okay. 100 reps, working reps imma ġifieri. Yes. Fis-sens. Le, ma mbagħad week after week kienu jitilgħu. Week after week kienu jitla'. Week after week kienu jitlaraw fil-weight ukoll. Ġifieri, imma dak it-tip ta' training li dana. U għenitni ħafna, ġifieri dik mbagħad għenitni. Mela, ġejt f'dan il-punt creatin SSRIs, weightlifting ma dan il-ħabib tiegħek. U ma l-Italja. Le, l-Italja Angela. Eżatt. Li kont qed tagħmel l-Italja urid special attitudni li kont ħadd minn Vitali u ħadd miegħek anke f'dan il-perjodu ta' ħajtek. F'dan il-punt id-depression qed aħjar, kont qed dak il-żmien kienet ħossni aħjar, fimt. I wasn't mhux ħanejt li kont sheltered from it, ikkurat, ma konna fil-qedem, fimt, and I can sort of mask it bil-SSRIs, bil-kont qed nagħmel u kollox. Did you feel like masking it, managing it? Managing, let's use the word managing. Eżatt. Però, I mean... Però kien hemm progress li kont qed tara li kuljum qed tmur jew fuq medda ta' żmien sejjer għall-aħjar? I think so, but Ara, what I think this medication does is not solve your problems. What it does, it buys you time, so you work on yourself. Yeah. Right? So it buys you time. So like that, if eventually you want to come off of them, you can have some shit thing happen in your life and be like, it's life, right? It's okay. Move on. Imma kont sejjer qudiem, ġifieri għax inti apparti il-mediċina kont qed tagħmel it-terapija, training. Yes, but yes, I was getting better, but kif qedlek, imma mhux tal-imot li bdejt nitkellem ma' kulħadd u sirt ħafna ħbieb u ngħid le, laqqas xejn, just I got better in managing my emotions, right? I got better in managing being alone, right? Kemm ilu dak Chris? 2 years naħseb. Reċenti ġifieri. Okay. Żgur, eżatt. U mbagħad wara dak il-perjodu bil-PhD kont għadek għaddej sal-bira. Letteralment sal-bira. Teknikament. Ġifieri ħabat tajjeb kif dal-ostra podcast għax ġejna f'mument importanti, kruċjali f'dan il-milestone f'ħajtek. Però x'imkien fil-frattemp bej dakinhar li kont qed tiskwotja 200 kilo u l-ġurnata ftaħt it-trift. It-trift taħtu l-ewwel f'Gura. L-ewwel ħażabbar. Però l-ewwel qabel dak, mela dak li ġara, parti mill-PhD jibatuk tistudja barra mill-Italja. Sewa. U għażilt li mmur Copenhagen. I was like, tipo meta mort like, wow, this is what like this is how society functions. U għalfej tajda dik il-ħaġa, xem li huwa li appella daqsik. It's just the tranquility, the same more November, December and January, the darkest 3 months that they have there. Sunlight kien ikun nasija kuljum, let it speak. U ma nafx, it's just the fact that you know that everything works, right? The fact that basic thing ta' ġifieri jiena jekk riċt u għamilt sal-5 ta' filgħodu barra naf illi ħammur, ħansib, il-metro da' d-dejja ħanerkab fija u mort id-dar. Small things that I think make the quality of living. U edha fil-ħin? Edha fil-ħin, tant kemm edha fil-ħin, illi mux in-nies isuqwa, il-robot isuqwa, ġifieri ma tistax tiddilejja. Tipo, it's automated, ġifieri daqshekk avvanzata. Imma, ma nafx, just kont vera, jiena vera kont, affaxxinat li nara
soċjetà taħdem dal-mod li it just works. X'għandha fundamentalment immaħjar minna? First of all, I think fundamentally their politicians are paid really high salaries. But the moment that there's a whiff of corruption, you're snatched. Mux whiff of corruption ġifiri s-semmi smek fil-Panama Papers. Le, whiff of corruption ġifiri l-arus tal-kuġina tijak kien imsemmi fil-Panama Papers u riżenjajt. Dak it-tip ta' whiffs, sewa. Ġifiri, very, very, very different. And I think... Ma outside biex ovvjament daw l-istringenzi importanti li kollok d-disciplina, pero għandhom xie outlook differenti għal kif ħarsu lejn kif tiġi amministrata. Niftakar, ma naħsibx li għandhom xi ħaġa in terms of administration. I mean, apart from the fact that health system works and everything works, I don't think there's anything specific. But I remember I used to live in a house with a family, right? Sibt Airbnb, bukkjajt maħħam, tletxurnix ma d-isu familja, jitu kamra fid-dar taħħom. U kontet il-landlord, nsejġi sema, għalt li għattela li nimbati bil-depression, unuħed il-medicine, għalt li it doesn't exist yet, that's not true. Għalt li tomorrow I'm going to come. What doesn't exist? Depression, smati. Għalt li tomorrow, għalt li doesn't exist never. Għalt li tomorrow I'm going to come for you, like I'm going to knock on your door at 5 a.m. and we're gonna go do something. L-lajjena. Insomma, urqat, fil-5 ta' fil-ħodu. Xbdejt tal-enka f'moħħok, xta tagħmel? Kontet nistenna xinu ġejn, xi ice bath, right? Kontet ġej xi ice bath. Imma insomma, ġiet fil-5 fil-ħodu, għad li kam, għad li mux fetħit li l-bib, għad li m'għandekx skuża, għad li taqbad tiġi issa. Għad li u tlaqna bil-karozza u morna. U ma temmek l-oċean jiġi... Il-Baltiku naħseb hemm jiġi u Ġiljan. Il-Bahar Baltiku. Jew il-North Sea. Jajrun North Sea naħseb. PhD falsa. Mux fil-ġeografija l-PhD għanna. Imma, ħaditni di u niftakar tipo, ovvjament, xej gris kull matara sewa, bajja, tipo, xej. U mat empirek twil, u tara koċxjuħ arwinin bil-firilla u zejza barra. Ejna ċiċi tal-li t-ninza u ek, għalt li jess, għalt li jinza. Tinza barra etna jlek kesk ħamma tremenda, tinza arwin, timxi il-pier kollu ek, un-bat tinzel arwin xok. Imma xok t-tadda, t-todo, xok. Ek, u terġditla, ma t-dur, bem, lallu. Ħossok king, ġifiri. Ħassajtek tajjeb? Le, ħassajni ħassni king. Ma per eżempju, di kienet ħaġa li kienet tagħmeli. Kulturalment, kemm kienet komplikata għalik li xaħat li essenzjalment disit il-karat, nażit il-karat ma tafix inti. Le. Li jettajlek isma' insa. Fil-pubbliku. Ma daw l-anzjani. Ma min kella, because then I was there, man, like, tkun hemm, you have to try it, right? Like, jgħataw irrit sens avventura niftakar mbagħad kienet ħaditni s-sona, għax dejla f-sona. Kemm domt fil-xej ċuċata, nsa kemm spar xieli mbagħad lajt. Mhux ovvja. Kiesa, inti infatti ma tinżilx bil-ħwejjeġ, għax ma txintitla l-ħwejjeġ tħossom iktar kisħin miegħek, allura tinżarwin biex ma tilbes il-ħwejjeġ ikunu sħan miegħek. U fis-sawna ma' North Sea. Is-sawna dik affaxxinatni, fis-sawna huma jitlu. Arwinin ukoll. Familja, ġifieri nannu tzija kulħadd arwin. Ġifieri dik affaxxinatni. U għamiltu dik is-sawna hekk li jkun hemm isu sawna leader. Le, that's more Russian, I think, no? Ma diġi li għaxni. Dik il- Ma affarijiet varji, speċa eżerċizzi varji. Le, dik kienet. Sawtuk jodu jrawħulek, jodu jdoqqu l-mużika u t-tisfena. Le. This was more of like 15 minutes in, and then toħroġ, taqbes fil-bahar. Fil-manġazzat. U terġa tidħol fil-sona. Komplejta jew din il-tradizzjoni, mux tradizzjoni li għamiltu, mad, kelli ħbib Russi Malta, and they do this every New Year, basically. They biex naddaf li l-ek nifsek tmur s-sona, ma tmur taqbas plunging.
Meta vera jibda jħossni stress, ġili murna mela Malta stess, mur ġi hotel, insomma, li kolla il-plunge. Il-plunge pool. Mux etnajt ġiviri ice plunge u daqsekke ġiviri għaw fiqt inti, le, ma I think injection tajba għal-bidu tal-ġurnata. Le, it helps, tipo jeni jekk kolli sawna, l-allu kiekux bazz stressona u plunge kull-jum kieku namelom. Jien nħosta veratejni, l-ewel nis ġosona ma nistax nuża il-mobile. Fim ta' xibla l-għana. Apparti minn jek, wara taqbess ġol plunge u toħroġ, jissek xossok. U hemm livell tas-sawna, meta s-sawna tkun diffiċli. Joġobni dak il-moment. Tidħol ġo konverzazzjoni, tibda tara, u tibda tgħid ħajt ħassajt le, ikollok tidħol bil-fors u l-mira ta' moħħok, l-objettiv ta' moħħok, irid jibqa' bil-fors inti nnifsek ġismek, dak li għaddej b'ġismek. Ma tistax toqgħod taħseb fuq affarijiet oħra li ġennuk speċa. U allura dik jisibawut li ħafna, mbagħad meta taqbeż weżat wara fil-plunge pool, tistemba. Wara ma tħoss il-muskoli jekk, żom jirrilassaw wix. Mhux qed ngħid this and you'll be healed. Ma naħseb ma żgur tajnuna, żgur tajnuna das kemm workout, das kemm it helps. U kemm ngħidu pereżempju anke kemm ngħidu kellem il-ħbieb fuq jekk tkun imdejja u affarijiet hekk. I genuinely believe that if you're sad, if you're seriously sad, go to a therapist, go to someone professional, right? Like, come on, let's be real. An extra 50 euro a week, right? Instead of spending it on a bottle of Grey Goose, spending it on yourself. I think, right? It's so good. I think going to therapy should be mandatory. Yeah. For everyone. Il-ġejjini ta' Chris biex ta' għalek ħafna affarijiet issa. Tibux ta' tagħmel issa? Kelli nagħmel life crisis hekk. Ta' fucking 26. Mamma, għamilt 4 snin naħdem fuq teżi, submittjajt u mbagħad and now what, bro? Normali naħseb. Dejjem and now what? Eżatt, palissa dejna and now what, right? I'll figure it out probably by next week, right? Knowing myself. I want to also relax a bit in terms of academia. I'd love to pass on knowledge. I'd love to teach. But okay. I think I'd love to teach. Naħseb my quirkiness u affaritek vera jkun tajnuna biex tallem u tanħbib ma l-studenti, but not at the moment, I think later on in life something. So, għalissa, sempliciment ħatħalli li l-ekin nifsek timmari naqra f'dil krizi. Eżatt, trift, ġaħna għalini fuq trift. Li għax ma ġejt l-ura, Copenhagen skopri trifting, ma ġejt l-ura Malta. Correct, yeah. Ġejt l-ura Malta. U kont mur trifting ta' spiss Copenhagen, darba fil-ġimgħa kont immur bażek, tieħu naqa' kafek, tmur, toqgħod dana, ddur waħdek hekk u tara x'jogħġbok. Ma ġejt Malta l-holiday u ħbibti Ryan u Julia iż-żewġ milux. Ħaduni trifting Malta ħad gost trifting, ma sib xejn. U għed daqseg ġbin business opportunity niftakar. Morna waqafna manux, nieħdu kafe, bat morna d-dar, kienu qed isuqu mas għaskelli karoti dak iż-żmien. U on the way home mattilhom kollox nafx ħanagħmel trift Malta, trift.mt, hekk ħajkun jisimha, wasalt id-dar, xtrajt id-domain, bim, kelli 1,000 euro, ħraqthom fuq din l-idea tiegħi. Jiġri fil-bidu bdejt bħala online store? Online store only. Purament online store? Yes. February mux laħda ta' qabel, I'm about to be 2 years now in Thrift. U biex tamel il-fulfillment tal-orders kif kont qed tagħmelha? In-nanna jgħixu l-ħamrun. U kont qed ngħix il-post tan-nanna. U għax ma rridx ngħix, tipo ma tiqsin ħossni kbirt, kont qed ngħix waħda l-Italja, ma rridx ngħix Malta. U n-nanna fis-sajf imorru San Pawl. U jkollhom il-ħamrun vojt u mad viċi versa. Fimti? U kienet fil-sajf, kienet il-sajf u kienu għedin San Pawl. U jena kont il-ħamrun u għaddab l-indirizz il-ħamrun. Ġili, kont namel pick-up days, for example, Tuesday at like, I don't know, 6 p.m. Tuesday at 6 p.m. jiġu
ġo blokka appartamenti, tipo balla nies biex jiġbru l-order tagħhom. Online. Tipo n-nies. Ġifieri nies kienu jiġu jgħaddu għalihom. Eżatt, xi order, eżatt, pick up jew inkella fulfillment delivery. Fejn il-blokka? Prefer not to say it. Okay. Xim il-ħamrun ukoll, eh? Il-ħamrun, ħdej Regina Auto Dealer. Okay, dik innaħa. U mbagħad, eżatt, kont immur hemm blokka xjuħ. Nida xieħ, mela xieħ jgħamil binni xieħ jena għek, u għetta jħasbuni tinbiħi droga għek. U insomma, eżatt, ek kont, ma l-għetta bdiet ġiviri mill-posta nanna. Probabli għollom f'kenġija. Eżatt. U bdiet mill-posta nanna, il-fletta nanna, un bat spiċċajn mort eżatt ħazzabbar, un bat minn ħazzabbar kelli opportunità nespandi l-gżira, pratikament. Yes, now saħna laq sena xar id-dieħel. Il-gżira. Eżatt. Ġen, meta ġew il-pulizija. X'konna nagħmlu l-istorbju. Tiftakar? Kont hemm Iftakar. Il-bas, taf li kont insejthom il-pulizija. Ġisti il-bas, il-gost niftakar. Għalina ġew il-pulizija. Yeah. Daħlu qisam qed inbeħ l-ismek. Mela, Chris, vera ħadd baż nparla miegħek. Grazie. Nishtiqek, insomma, jek inti qiegħed vera pożizzjoni tajba menna stija. Kif għatlek, għax għandek ċertu accomplishments li għadin fil-basement tal-formazzjoni tiegħek. One job made business ta' 26. Sa' ġviri għara esperjenza kbira. L-esperienza tal-lim Tirriskja. Jina di forsi naqra bajs, ma nistima kbira għal-min huwa lest li juhu dak it-tip ta' riskju, għax dak huwa riskju tgħix miegħu kuljum mbagħad. Trid tipprova l-affarijiet. Jekk inti problem solver, jekk inti vera problem solver, iftaħ business. Għax kuljum trid tissolvi problema u mhix ipotetika, mhix teoretika, jekk ma solvijiex ħatfalli, ħatħallas, ħatispiċċa taħdem ħafna sigħat, ħatispiċċa bla flus, ħatispiċċa dawn l-affarijiet kollha. Allura ssir problem solver vera tajjeb. Blas tibni stamina mentali vera tajba. Naħseb tibni network ta' ħbieb, inti għandek network ta' ħbieb naħseb vera tajba. Għana per eżempju Matthew. U mill-ħanut tiegħek iltqajt ma' Rejfil per eżempju, meta kont ġejt dak il-party. Kif dejt ngħid l-aħħar darba l-Jamie, hemm klikka nies li jappoġġaw dak li qed tagħmel inti li perswas illi ħajkunu komunità ta' nies illi inti u later on. Speċa fit-traġit tiegħek li jiena perswas li ħatibqa' tira l fuq u l-aspirazzjoni tiegħek ħatibqa' tilħaqhom, le perswas. Ħajkollok l-opportunità illi kollok jinnaf Matthew jtik parir, jien intik parir, jien tiddaqqatit taf kif. U dan huma affarijiet vera sbieħu importanti. U għandek fucking PhD fl-informatika fit-2024, u ġifieri sekonda waħda ħeddi l-mobile. Patruni jistaqsu. Għandna mistoqsija ma' patrun. Il-patruni jistaqsu. Il-patruni jistaqsu miġjuba lilkom mill-ħbib tagħna tal-Browns, partikolarment mill-servizz tal-Gut Health, jekk inti qed tesperjenza kwalunkwe tip ta' skomfort jekk dik hija l-kelma, jekkux mentali u forsi ħaġa fl-istonku, jista' jkun li ġejja mill-gut tiegħek. Għal daqstant nissuġġerixxi tagħmlu test tal-Gut Health għax isiru tafu dak li għaddej fil-guts tiegħek b'mod li huwa vera dettaljat, kun taf x'inhu tajb li tiekolx ma tikolx, żid iktar fid-dieta tiegħek. Jiena għamiltu ngħix bir-riżultati tiegħu, ġifieri napplikhom u ħajtija ferma ħjar, l-irqata ħjar, enerġija ħjar, mentalment nħossa ħafna iktar ċara. Għal daqstant, insomma, Gut Health tal-Browns, issa nkomplu jien u Krista Trift għal patrun jistaqsu. Simon Aljus Muscat jistaqsi, mistoqsija. Fil-waqt li għal ħafna business, teknoloġija hija xi ħaġa ta' bil-fors u mhijiex il-kompetenza primarja tas-sidien. Inti bil-kontra kapaċi tagħmel jew titgħallem tagħmel kollox inti stess, jekk tista' tħalli li dik l-istatwetta ferma. Tħoss li ittik vantaġġ jew żvantaġġ.
Konċetta tikas. Le, nafa, niftakar, nafa. Xatek, saqsejtek. Taħseb illi peress li inkapaċi namel il-teknoloġija jena, whatever, huwa vantaġġi u żvantaġġi. Whatever, mux għada fil-mistoqsija, ma pretty much xeħem. Fimta, sur. X'taħseb illi? Se kienet ta' minn ġiex naħat, right? Imma għalija kienet fundamentali għax saħħatek kont kapaċi nibni website u niġri triki madwara, fimt? U fejħat tiħor ikollu jqabbat il-xaħat tiħor biex jibnijilu. U jgħand ma kellix flus biex nibda jena, bdejt. Allora għala zvantaġġ, mux vantaġġ Għandek biex. iktar xogħol. Għandek iktar xogħol. Għax tamlu inti? Umbat, jekk ħadamlu inti, your standard is up here. Yeah. Right? And then to find someone else to replace you, to keep your standard, like, that has been like, you know, constant struggle. What's your constant struggle, Chris? Let's end on your constant struggle. I think, naħseb illi il-ġenerazzjoni tagħna. Inti toddi ma' ġenerazzjoni tijak, stra come back every fucking week, bro. Jahra taħtu li Marriċ kif għala Jamie, taj marriċ nidder li isnin id-disċiplu tal-ġenerazzjoni tijaj, taj li nitkellem għal-ġenerazzjoni tijaj, nitkellem il-puntu di vista tijaj. Sewa. Kenna kollox moti li jenna u nipretendu li kollox jkun moti li jenna, fis-sens illi qabel jenna fin-nanna ħarġet taħdem ta' 12, right? Mux għetnajt illi hija ħaġa tajba, imma Malta, fis-sens imma, mux Malta, sorry, take it back, imma aħna l-ġenerazzjoni tagħna ġejna motin kollox, which is a good thing. But I think we also had needed some sort of like work, right? We ridna mbatu ftit, right? Nambatu ftit. Għax issa mat li qed nara jiena u l-ħadd ma jrid jaħdem, no one knows what hard work is, right? And everyone pretends that they're going to make millions from their bed. Yeah. Right? Do you think it's just us being old? I'm 26 for fuck's sake. Imma forsi għax dim ħafna ekku xjaħdiġa. I mean, I started when I was 14 years old, right? But I don't know. I think we really needed to for example, jien inħoss kruċjali illi irrid ikun hemm pereżempju sena mill-iskola tiegħek titgħallem tkun bidwi. Agrikoltura. Tkabbar il-ħaxix tiegħek. Għax ummat tipo titgħallem x'inhi ħass. Għal xi ħassa tiswa 50 cents, right? Like u tibda titgħallem ta' prezza iktar għall-argument, right? Umbat tmur fis-service industry, tmur taħdem waiter, whatever. Like I feel like these are necessary steps. Are crucial. Taħseb li għandna bżonn nagħmlu l-lieva? Il-lieva li titmur militar bil-fors. ċipru dan jamluwa. Anka Danimarka, per eżempju. Danimarka jamluwa, jena konna f'wieħed li kien CEO kbir ħafna madwar id-dinja, u bella spiegallu minn kelli u kien jiġi minn familja li kienet pittos benestante, xorta kelli jagħmel ma sentej liva. Ma nafx kemm tbati, fimt, tbati. Le, tidra li għalla titqum fl-erba ta' filgħodu, titqum għandek xabtit, mur tiġri, tittejn il-sieħbek, iġorru għanna. Naħseb tant kemm konna infizdin aħna li ma kenniex dik. Ġifieri jista' jkun jien naħseb li ma nafx ġifieri ġenerazzjoni li misse jiġri eżatt jew kif huma jiena naf illi. Bro, jekk tit McDonald's illum nizzel għal-ħanżir għal-mobile jkun il-bib tijak, right? Imma ħana nistaqsu xeffetta tikollu fuq id-dispozizjoni ta' nies biex it makes you believe that things comes easy. It makes you believe that things comes easy, right? Yeah. But it's not really true, no? Ġviri, le, mux vera li xaħat. I think it's fake. Jena naħseb li kull speċ ta' ċivilizzazzjoni ta' minn dan iż-żmien, kull ċivilizzazzjoni li tkun suċċess, eventualment issir vittma ta' suċċess tagħha. Ġifieri inti tgħaddi l-ewwel minn perjodu fejn kulħadd ikun barbaru, u kulħadd qed jipprova jifhem għalfejn għandna bżonn liġi u kif tosserva l-liġi. Eżatt. Imbagħad eventwalment dejjem is-soċjetà biex għall-lan tal-bniedem meta jkun qed joħloq soċjetà, ġeneralment huwa kif ħanamlu din is-soċjetà
aħjar. U baj aħjar u min binqas sofferenza, jkollna mediċina aħjar, niklu aħjar, nordu aħjar, fejn noqogħdu aħjar, dawn l-affarijiet kollha. Li huma fil-ġerarkija ta' Maslow fis-sissin ta' dik il-ġerarkija. Però mbagħad li eventwalment li jiġri illi tant isiru komdi l-affarijiet illi tiġi ġenerazzjoni. Per esempio, jgħidu inti kollok l-ewwel missier illi jaqla daru biex jibni il-pedament. U mbagħad ikollu t-tifel tiegħu li jibni fuq dak il-pedament, ikollok it-tielet tifel li jibda ma japprezzax u r-reber tifel jaħxi kollu. Eżatt, jarmih. U naħseb dik il-formula hija replikata fil-makrokosmu li hija soċjetà. Li meta inti tiġi fi żmien, per esempio, tara bil-Kavalleri Maltin. Lej l-aħħar tal-Kavalleri Maltin daw, nsejt li mkien l-aħħar Kavalleri Maltin kuwa missir daqqa ta' ħartajtini. Meta tara l-aħħar Kavalleri Maltin, daw spiċċaw. Dekadenti ju, bħalma kienu r-Rumani, kolla għanna jaxxu l-palazzu, għalla kull tip ta' sess, għalla rġid nisa kullħat fuq xurxi. Dekadenza sħiħa jiklu bladdoċ, jħxxienu, ma jridux imorru għal-gwerra bħal Rumani. Rumani spiċċaw. Filli għanna l-gbar qawwa militari li ħadet l-Ewropa kollha. Filli il-Rumani ma rridux iġġiellu jmur nġilet nagħmel għala nota għala nax is-seftura mela għandna immur nġilet mal-barbariju. Sewa, allura x'kienu għamlu? Kienu spiċċaw. Iħallsu il-merċenari mela jmorru jieħdu territorju, jgħidu smatkom kollha fqar. Ħaħalsukom, bħalna, aħna ma rridux nibqgħu waiters, ma rridux nibqgħu kokiet, ma rridux nibqgħu nixbru żibet. Ma kif ħanamlu? Mur sa Bangladesh xara ġen. Ġib koċ. Ir-Rumani l-istess, ġifieri din hija formula li hija replikabbli jekk tħares lejn l-istorja kollha. Però mhux hemm xi ħadd jgħid saħħiġriek, it's just the natural way of how things happen. Yes. Inti mela kull ħaġa fin-natura seeks the path of least resistance, whether that is water, whether that is il-qattus tiegħek, illi da qattus tiegħek twieled għandna fil-ġungla, fil-ximkien fejn m'hemmx inti bil-friski stajtlu ħaża biħ fin-natura, da jsir ħafna iktar violenti, ħafna iktar aggressiv, ħafna iktar immuskolat, ħafna iktar aġli. Għadnu ta' testommi, astarafhom bi alla l-imħadda u l-kuxin. L-organizmu bioloġiku huwa magħmul biex kemm jista' ikun fi stasis u mingħajr ma jkollu bżonn għalfej jagħmel jeżerċita wisq ruħu. Allura is-soċjetà hija kull ma hi ħafna individwi li huma annimali, għax aħna fl-aħħar mill-aħħar annimali li flimkien isawru soċjetà. Allura s-soċjetà tħu dik is-sura. Issa li huwa interessanti, ħompex l-aħħar wieħed. Li huwa interessanti huwa però li tares illum hemm isu dar-rinaxximent ta' irġiel fis-soċjetà tagħna li minħabba li m'għandhomx dik id-dbatija u aħna d-dbatija hija parti mit-tiswir bioloġiku tagħna għax aħna dejjem hekk konna minn ġejna konċeputi mill-evoluzzjoni. X'jagħmlu qed imorru ħafna jiu-jitsu, ħafna boxing, ħafna weightlifting bħalek, ħafna bodybuilding, ħafna jagħmlu ħafna minn dawn l-affarijiet fiżiċi ta' dbatija. Because it's in your nature. Inti tħol, u anka dik, perswas li kon tħossa, tkun għedin xi klassi ta' CrossFit, waħda mill-iktar affarijiet li kon nħu gostna. Tiput li għallet twadda b'xi set malar, tiddajek, pum, u tħares li jisihbek li għet jagħmel l-istess, tħarsu li fajni xurġin. Pain, exactly. You exchange that moment. That's fucking men in war. Yes. That's the same fucking thing, you know? Infatti, vitali, in pers konna għaw nikompetu, jena u fl-imkien. That was one of the things. Zat konna ħarsu li xuxina metu għajjeni u biex nidħol jimmen floko, ħafna eko. So yes, I think. Jena nasab li probably anka jek tħares li il-waqa ta' teni. Kolla related. U kolla. By definition għajkun hemm il-waqa ta' Malta. Il-waqa tal-punent, the West, the whole West. Għalek għet nargumentaw fuq iċ-ċuċati, jttifem għax tant sirna infizdin. Imma fl-istess ħin, għax aħna annimali, aħna fl-istess ħin għanna xadini, aħna fuq wara ta' moħnem
li natura qed tipprova toqtolna. How dare you? No, but that's to remind us exactly of that, eh? Mela aħna this is the animal side of me, right? And this is the holy side of me. All right. Tangent. Yeah, so inti naħseb illi, mhux naħseb, mela hemm ktieb. Kont suġġejtu l-Matthew Bezzina u kien raħax bat li ritratt. Jismu Sex and Culture. Mela, Sex and Culture huwa ta' ċertu kittib jismu J.D. Unwin li huwa antropologu tal-1930s, xaġek, 1934 naħseb kitbu. U dal-osra Sex and Culture jistudja ħafna minn dawn is-soċjetajiet li qed titkellmu dwar Rumani, alla Bizantini, u għaraf illi across ma sebx 90 societies hemm dan iċ-ċiklu li qed nitkellmu fuq aħna. Aħna qed nitkellmu mill-lat ta' kemm huma faċli l-affarijiet. U jitkellem dwar kemm huma permessibbli ċertu affarijiet li huma relatati ma' sess, jiġifieri li taħxi qabel iż-żwieġ, li missierek pereżempju ma jgħidlek xejn taħxi qabel iż-żwieġ. Hija grat f'din il-klassifika ta' soċjetajiet differenti. Iktar ma' soċjetà tkun sessualment permessibbli, ġeneralment hija marbuta ma' soċjetà li qiegħda sta bene, m'għandix għalfejn toqgħod tinkwita fuq affarijiet, allura tant m'għandix tagħmel li qed naħxu we're just having like random sex with everyone, right? Because we have nothing else to do. But there comes a point. Oh, I forgot. Għarsibom lix il-5 stages. There comes a point, I believe it's the 4th stage, fejn it's just, there is no return. Li s-soċjetà ħat implodi, ħat itlef u kif jispiega, ħat itlef l-enerġija kreattiva tagħha. Because there's no more challenges. Because there's no more challenges. So bro, you're making me go on so many tangents. But everything's about tension. Like good music is like the tension. When you're watching a good film, tension. Good comedian, is that a good comedian is making you tense, and then at the right time releasing the tension, so you laugh. You know, a good thriller is keeping you tense, and then at the right time it shocks you, right? And society is the same. Like you need a certain amount of tension, and then at the right time you release it to have creative energy. Issa jekk m'għandekx din kvettajt inti. Challenge. M'għandekx din challenge, you don't have the tension, you have a flaccid society. Allura entirely. Allura li jiġri huwa illi nibdew nagħmlu ħafna sess ambigwu ma' xulxin, nibdew moħħok jibda jipperverti ruħu qed tifhem, jibda jaħseb b'mod li huwa postmodernist ħafna, jibda jaħseb mod differenti. Aħna x'inhu. Sitturi. So, Sabuli. Mela. Inti għandek zoetistic, which is minimal, so la darba inti tasal zoistic phase, where you have minimal sexual restraint characterized by a focus on survival and basic needs. At that point, your society is gone, basically. This is the last, ġifieri. I believe that's the last phase. I'm not sure. Look, guys, don't take my fucking word for it. Go buy the book, J.D. Unwin, Sex and Culture, and the 5 stages of sexual depravity. And on that note about our impending Armageddon, but apparently, according to J.D. Unwin, we're all going to be having sex as the meteor hits. So that's okay. That's okay. Nice. I can die like that. Yeah? I can die like that. I hope I die like that. I hope I die like that. Yeah, no, Mariana, look, it's coming. It's coming. What's coming first, me or the... No. Probably me. Probably not me for a week now. All right, dalakom il-ġimgħa d-dieħla. Grazie, Chris. Boy, thank you, Jordan. Mela, tlaqna?